تستخدم من فوق.
Eccellenza, President ta' Malta, onorevoli parlamentari, sinjuri distinti, merħba, komplement tal-jumiet tajjeb, għalina intom importanti ħafna għal din il-konferenza, dina hija udjenza selettiva biex ngħidu hekk, u nittamaw li ħajħroġ ħafna ġid f'din li parti mill-kampanja fil-fatt li niedda l-President ta' Malta kienet ilha maħsuba minn qabel il-pandemija, ma fl-aħħar saħansitra wasalna anki għal din il-konferenza. Korrezzjoni ċkejkna fil-programm. Għandna korrezzjoni ċkejkna fil-programm l-Onorevoli Justin Xkembri ma setax jattendi u minflok għandna deputat speaker David Aġus minfloku. Grazzi ħafna mill-ġdid u nistieden l-Sur Kita Zoppardi biex jagħmlilna diskors tal-ftuħ. Grazzi. Eccellenza, onorevoli, sinjuri, kollegi u ħbieb. F'Ġunju li għadda tnediet il-kampanja lil Sin Malti għal qalbi li qed tfittex li tqajjem kuxjenza dwar il-sinna fit-toroq u fuq it-televiżjoni u r-radju, fil-gazzetti u l-mezzi soċjali. Nidejna wkoll ktejjeb diġitali għall-istudenti u għall-ġenituri tagħhom, blob u kursitajiet b'tarif dwar xogħlijiet li jmissu mal-Malti u bi speċi ta' direttorju ta' riżorsi u kuntatti utli, dejjem marbuta mal-Malti. Din il-konferenza hija pass ieħor f'din il-mixja twila li bdejnija bl-inizjattiva tal-eċċellenza tiegħu Dr. George Vella. Din il-konferenza għandha lan li tinforma u tħeġġeġ lil min tassew jista' jagħmel differenza. Hawn bosta volontira li bl-imħabba tagħhom għal-lingwa qegħdin jagħmlu il-mirakli. Imma sabiex inġibu bidla fil-kultura u fl-attitudni li bija nħarsu lejn il-lingwi, jeħtieġ irrida politika u eżekuttiva. U din tistgħu tofruha intom mill-postijiet tax-xogħol tagħkom. Inutli ssir ir-riċerka u inutli jiġu żviluppati riżorsi ġodda u eċitanti, inkluż riżorsi diġitali, jekk intom ma tkunux konxji ta' dawn ir-riżorsi, jekk tibqgħu tinsistu fuq realtà monolingwi, forsi mingħajr intenzjoni jew minħabba xi drawwa. Nixtieqkom tirriflettu ftit fuq kemm l-appoġġ lil-lingwa Maltija jista' jaffettwa lil dawk li jiena nħobb insejħilhom il-ħaddiema tal-lingwa. L-għalliema u edukaturi oħra, tradutturi u interpreti, arreja tal-provi, kittieba ta' kodba u ta' scripts, pubblikaturi, librara, ġurnalisti u preżentaturi, avukati u notara, segretari, promoturi, ħaddiema oħra li jaħdmu fil-marketing. M'għandix dubju li dawn ix-xogħlijiet isostnu eluf kbar ta' Maltin. Jagħtu l-ħobża ta' kuljum lil dawn il-ħaddiema kollha illi il-ħobża tagħhom appuntu tiddependi mill-lingwa. Għalhekk biex il-politika tkun tassew qrib in-nies u biex Malta tkun tassew bilingwi, għandna naraw li niżviluppaw politika u għoddot għal Malti. Ngħidu aħna b'ċekkjatur u b'riżorsi lill-Kunsill tal-Malti. F'din il-konferenza ħanisimgħu dwar l-għodot elettroniċi u dwar prattiċi tajba f'postijiet tax-xogħol differenti. Ħanisimgħu fuq il-psikoloġija tal-komunikazzjoni u dwar l-importanza li l-klijenti tagħna ma nkellmuhomx biss b'lingwa li jifhmu, imma li nkellmuhom b'lingwa li jistgħu jirrelataw magħha. Ħanisimgħu wkoll dwar id-dritt tal-inklużjoni bis-saħħa tal-lingwa. Dawn huma kollha aspetti tal-lingwa li min qiegħed fir-rwol ta' tmexxija ma jistax ma jkunx konxju tagħhom. Għax wara kollox il-biċċa l-kbira mill-komunikazzjoni tagħna hija verbali. Ħanagħlaq bl-istess mod li għalaqt fit-tnedija ta' din il-kampanja. Il-lingwa tagħna
għandha potenzjal kbir u dan uruh il-kittieba u l-istudjużi tagħna. Jonqos biss ir-rieda politika u din tistgħu toffru ilna intom. Grazzi. Grazzi ħafna Kit. Nistieden issa l-Onorevoli David Agius, Deputat Speaker, biex jagħmel id-diskors tiegħu. Lodwa tajba, Eccellenza, President, Ministri, kollega, Julie, Zara, ħbieb. L-ewwel ma rrid ngħid huwa grazzi, Sur President, tal-din l-inizjattiva. Jiena wieħed minn dawk li anke jekk nagħmel post fuq Facebook nipprova nara li l-Malti jkun biżżed bit-tikka u bit-tikka, mhux dejjem jirnexxiel ma nipprova. Għandet ngħid min-nies li jkunu qegħdin ukoll jiċċekkjaw dak li nkun qed nagħmel jien. Għax jiena nemmen li l-sin Malti bħal kull sin ieħor għax huwa ħaj u użat f'ċirkostanzi differenti qiegħed jinbidel, qiegħed jaġġorna u rridu nużah kemm jista' jkun ta' eżempju aħna stess. Għalkemm mhux kull bidla hija progress fil-każ tal-sienna, il-pass maġġel li bih qiegħed jinbidel il-mod ta' kif u fejn jintuża l-Malti jista' jitqies ukoll anki bħala teddida. Li qegħdin hawnhekk f'konferenza li fiha qed niddiskutu l-użu aħjar tal-lingwa sabiex intejbuha saħansitra fil-livelli amministrattivi u fis-servizz pubbliku u fl-istess waqt niddiskutu fejn irridu nieħdu l-użu tagħha fi żmien li ġej. Huwa fl-opinjoni tiegħi verament pożittiv. Pożittiv tassew. Qed inkunu realistiċi għaliex il-fatt li ninsabu hawnhekk biex nirriflettu u niddiskutu x'nuqqasijiet jeżistu u fejn nistgħu ntejbu u kif nistgħu nindirizzawhom, waqt li qed nirrikonoxxu allura li għandna problemi, turina imma li qed inkunu progressivi biżżejjed biex ninaqdu flimkien għal għan nazzjonali. Għaliex hekk ma nkunux aħna li niddefendu l-lingwa tagħna u l-patrimonju għani warajna, ħadd ma jkun jista' jagħmel dan. Aħna, jekk ma nagħmlux dan, inkunu qed nonqsu lil dawk li għaddew ilna u lil dawk li lilhom irridu ngħadduha. Anke jekk bl-iżviluppi u l-aġġornamenti ta' dinja differenti minn dik tal-bieraħ. Għalhekk huwa ta' sodisfazzjon ngħid bħala Deputy Speaker, anke wkoll bħala kellim tal-Oppożizzjoni għall-Politika Soċjali, ma fissem ukoll il-ħabib tiegħi il-kellim għall-Edukazzjoni Justin Schembri, sabiex inkunu hawnhekk magħkom impenjati flimkien magħkom f'din il-kawża tant tal-qalbna dik li naħdmu favur it-tisħiħ tal-sienna. Ningrazzja mill-ġdid lill-Uffiċċju tal-President li b'insistenza qiegħed itella lil-Sin Malti fuq l-aġenda nazzjonali u nawgura diskussjoni kostruttiva sabiex flimkien insaħħu dak li għamilna Maltin, il-lingwa rikka tagħna. Grazzi. Grazzi ħafna, Onorevoli David Agius, Deputat Speaker. Issa nistieden lill-Onorevoli Julie Zara, kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Kultura għad-diskors tagħha. Grazzi. Eccellenza, Onorevoli Ministri, kollega tiegħi David Agius, Sinjuri l-Odwa tajba. Malta, gżira żgħira f'nofs il-Baħar Mediterran, iżda b'istorja kbira importanti minħabba l-istrateġija ġeografika tagħha għandha wkoll il-lingwa tagħha. L-Isil Malti li huwa uniku fid-dinja, uniku fl-Ewropa u li għamilna kburin ukoll bħala ġens, bħala ċittadini Maltin u Għawċin u il-lingwa li wara kollox tatina identità unika bħala poplu. Lingwa li format matul 20 ta' snin minħabba ħakmiet differenti u għalhekk għalkemm aħna pajjiż żgħir aħna poplu b'lingwa li għandna djaletti f'diversi rħula Maltin u Għawċin. Għandna wkoll diversi proverbi u qwiel taqbiliet ukoll. U anki xi ħaġa moħġaġa wkoll fil-lingwa tagħna, il-poeżija sabiħa u anki l-użu tal-lingwa fil-kanzunetti
sbieħ tagħna li jitkellmu wkoll fuq il-pajsaġġ Malti, fuq in-natura u fuq it-tradizzjonijiet tagħna bħala poplu Maltin u Għawċin. Lingwa li bla dubju għadha ħajja sal-lum il-ġurnata li tkompli tinbidel u titrasforma ruħha matul iż-żminijiet. U allura irridu narfu li mill-kbira għaż-żgħir għandna napprezzaw is-sbuħija tal-lingwa Maltija, ta' dak li jsawwar l-identità tagħna, ta' dak li għamilna poplu kburi, poplu bil-lingwa tagħna li tagħmilna ġens distinti minn ġnus oħra. U għalhekk għandna verament bżonn li nibżaw għall-lingwa Maltija. Diġà nitilfu ħafna sfortunatament mid-djalett fl-irħula u fl-bliet tagħna. Diġà wkoll bdejna naraw kif iż-żgħażagħ u t-tfal tagħna wkoll qed jużaw kliem li mhux Malti imma jaġnu u jafġu xi kelma minn hawn u minn hemm bl-Ingliż u jagħmluha Maltija. Li dawn hija xi ħaġa li rridu nagħtu kasa. U ovvjament dan mhuwiex tajjeb, so irridu naraw naqra dan l-aspett ukoll fil-lingwa tagħna. Tajjeb però iva li nimxu ma' żminijiet imma mhux li nitilfu il-lingwa proprja tagħna. Għandna ninżlu sens ta' gburija fit-tfal tagħna biex jitalmu, jitkellmu u jifmu kif jużaw il-lingwa Maltija b'mod tajjeb u għandna wkoll nagħlmu il-lingwa Maltija li tfal barranin fl-iskejjel tagħna u anki nħajru aktar barranin li jgħixu f'pajjiżna u li jaħdmu f'pajjiżna biex jistudjaw il-lingwa Maltija bħal ħafna pajjiżi oħra biex ikunu jistgħu jikkomunikaw aħjar. Kull ġens japprezza meta wieħed ikun jaf jitkellem bil-lingwa tal-pajjiż. Għalkemm li nitalmu lingwa oħra huwa tajjeb u importanti, il-Malti m'għandux jiġi lingwa sekondarja għal dik Ingliża jew xi lingwa oħra. L-ilsien Malti għandna nibżgħu għalih għax huwa wieħed mill-elementi li jaqgħadna flimkien u jtina identità unika bħala poplu, bħala ġens wieħed. Grazzi. Grazzi ħafna l-Onorevoli Julie Zara. Issa jmiss il-messaġġ minant l-Onorevoli Clifton Grima, l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Sport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. Grazzi ħafna. Lodwa tajba, ċellenza, kollega Ministru, kollega deputati parlamentari, ħbib tiegħi li tinsabu hawnhekk illum. Din hija inizjattiva importanti ħafna għal diversi raġunijiet. Nibda bil-premessa illi ftit tal-ġimgħat ilu flimkien mal-eċċellenza konna ġo skola fejn hemmhekk rajna x-xogħol kbir illi qiegħed isir fejn rajna studenti uħud minnhom mhux imwilda Malta illi qegħdin jiġu malma lil-sin tagħna. Qegħdin jingħataw l-għodda biex ikunu kapaċi jikkomunikaw bil-lingwa Maltija. Il għaliex l-istorja tal-limna illi huwa importanti ħafna li bħala pajjiż jekk irridu nassiguraw illi l-sin tagħna jibqa' wieħed ħaj, jibqa' wieħed relevanti fid-djar tagħna, fil-pjazzes tagħna u anke f'dik li hija amministrazzjoni pubblika. Huwa kruċjali li wieħed iħares u jagħmel analiżi ċara ta' dik li hija r-realtà soċjali ġewwa pajjiżna. U s-settur edukattiv għandu realtà li ħadd ma jista' jmerriha. Li għandek mal-20% tal-istudenti li mhumiex Maltin u allura joħolqulek realtajiet differenti fil-klassijiet tagħna. Klassijiet illum il-ġurnata m'għadhomx omogeniċi f'dik li hija kompożizzjoni ta' studenti ta' nazzjonalità waħda. U għandek realtà illi l-edukatur meta jiġi biex jgħallem irrid juża lingwa illi permezz tagħha jkun jista' jiftihem. U allura minn hemmhekk il-ħtieġa
illi naħdmu jitfid sabiex naraw li l-Malti jibqa' ħaj, jibqa' jevolvi u jibqa' anke jirrispekkja il-mod, kważi b'mod parallel, kif qed tevolvi is-soċjetà tagħna. Fil-passat rajna lingwi li kellhom saħħa kbira illi sfortunatament ma baqgħux jintużaw ġew estinti. Referenza għal-Latin illi kien il-lingwa mitkellma u użata mill-amministrazzjoni ta' mill-ikbar imperi li qatrat id-dinja, l-Imperu Roman. Però l-moment illi l-Latin ma baqax jevolvi kien il-moment illi l-Latin ma baqax il-lingwa franka tal-Imperu u beda deklin naturali li waslu fis-sitwazzjoni li nsab illum. F'pajjiżna aħna xxortjati illi għandna lingwa illi kibret li evolviet illi għadha ħajja. Waħna xxortjati wkoll li hija moviment illi qed jaħdem sabiex jassigura illi pajjiżna ma jitlifx li l-lingwa tiegħu, lingwa li tant hija importanti għall-identità tagħna. Parti minn dak illi jammilna Maltin. U dawn huma inizjattivi importanti, inizjattivi ta' min ifaħħar, inizjattivi li rridu inkomplu nibnu fuqhom, inizjattivi li rridu naraw li jkunu l-bażi għal aktar xogħol, aktar ħidma li tasagura li l-irsienna ma jkunx fil-periklu illi jispiċċa situazzjoni illi letteralment jintilef. Jina ma rridx nieħu fit-tul, però ejja nħarsu li l-mod kif qed tevolvi d-dinja, ejja naraw l-aspett anka teknoloġiku, ejja nifmu li t-tfal tagħna li huma nies li għadha pedala jridu jkomplu jikkomunikaw fil-lingwa tagħna. Qegħdin aktar ma jgħaddi żmien ikunu ta' kuljum esposti għal dik li hija r-realtà diġitali u allura l-importanza li jkun hemm materjal bil-lingwa tagħna illi jkun propju aċċessibbli fuq l-internet li dik naħseb li hija l-ikbar sfida fl-opinjoni umli tiegħi. Li jkunu kapaċi nassiguraw li jkun hemm materjal fuq l-internet, materjal fuq l-aspett teknoloġiku li permezz tiegħu tfal tagħna ikollhom aċċessibilità l-Malti. U flimkien nassiguraw illi l-lingwa tagħna, lingwa tant sabiħa, tibqa' waħda ta' relevanzi. Grazzi eċċellenza tal-ħidma tiegħek, grazzi anke lilek kollega Ministru tax-xogħol li tagħmlu u nħares il-qudiem għal aktar ħidma konġunta sabiex flimkien nassiguraw li l-Malti jibqa' rilevanti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nirringrazzjakom. Grazie ħafna, Onorevoli Clifton Grima. Nissa nistiden lill-Onorevoli Owen Bonici, Ministru għal-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali għal-messaġġ tiegħu. Grazie. Wara Clifton dejjem irid nirranġa l-mikrofon. Bonġu, sellem lilek Eċċellenza, President, Onorevoli Clifton Grima, grazzi tal-ħidma tiegħek, Onorevoli Julie Zara, Onorevoli David Aġus, bonġu lil kulħadd. Illum hija ġurnata importanti għaliex fl-ola sit tal-Presidenza ta' pajjiżna qegħdin niddiskutu waħda mill-iktar aspetti illi huma kruċjali fl-avvanz kulturali u soċjali u jiena ngħid ekonomiku wkoll ta' pajjiżna. L-użu u l-futur tal-lingwa Maltija. Il-Malti ma nistawx nissottolinjaw biżżejjed kemm importanti biex pajjiżna ikompli jimxi il-qudiem. U iktar mal-pajjiż ikun xkejken, u iktar mal-pajjiż ġeografikament ikun ta' daqs relattivament żgħir, iktar huwa importanti li jinvesti f'dawk il-fatturi li jiddistingwuh minn ħaddieħor.
f'dinja globalizzata ħafna ma nistawx nifqu mument ninvestu, naħdmu u nitkellmu u niddibattu dwar kif nistgħu nsaħħu l-affarijiet li jagħmluna differenti minn ħaddieħor. Dan jagħmel sens soċjali l-ewwel qabel kollox, imma anke jagħmel sens ekonomiku. Jekk inkunu il-kopja ta' ħaddieħor, pajjiżna jitlef ħafna. Pajjiżna jibqa' attraenti jekk inkunu differenti minn ħaddieħor. Missirietna ħallewna lingwa sabiħa immens, fantastika, lingwa illi konvint illi taqblu miegħi illi hija unika għaliex iż-żewġ flimkien, żewġ kulturi straordinarji, tnejn b'saħħithom immens, il-kultura romanza flimkien mal-kultura semitika. U żewġhom mod jiena ngħid bla preċedent. Ftit huma il-lingwi jekk hemm intom esperti iktar minni li jiddistingwu ruhom għal fatt illi jżewġu dawn iż-żewġ kulturi li għal ħafna snin kienu jikkonfrontaw il xulxin, imma illi fil-lingwa tagħna sabu nixxija li twaħħadhom. Dan huwa dak illi jiddistingwi il-lingwa Maltija. U jiena perswas illi sħabi illi jipparteċipaw f'konferenzi barranin qasmu esperjenza li għexna kollha kemm aħna meta ningħataw il-faċilità li nitkellmu bil-lingwa tagħna, tara l-barranin ineħħu l-kuffja minn widnejhom biex jisimgħu din il-lingwa li forsi ma kinux semgħuha qabel u jippruvaw jifhmu x'lingwa hi, kif fl-istess sentenza nużaw in-numri li huma semitiċi u kliem romanzi. Mela allura naqblu kollha kemm aħna li l-Malti huwa pedament kruċjali biex pajjiżna jkompli jimxi l-qudiem. X'iridu nagħmlu biex inkomplu insaħħu l-lingwa tagħna? Jiena wieħed minn dawk li ngħid li hemm futur sabiħ għall-lingwa Maltija. Il-fatt li tmur fl-iskejjel tagħna kif qal sieħbi l-Ministru Grima u tara tfal barranin li ġejjin mill-erba' rjaħat tad-dinja ipoġġu bil-qiegħda ġo kamra biex jitalmu l-Malti, biex jitalmu l-lingwa tagħna ħalli jingħaqdu mal-bqija tal-klassijiet. Dik hija pass il-qudiem biex il-lingwa tagħna tkompli tinfirex ma' iktar u iktar ġnus. Li jkollok tfal mill-erba' mkejjen tad-dinja jitkellmu l-Malti, dik hija fiha nnifisha xi ħaġa pożittiva. Però sfidi hemm ukoll. Sfidi hemm ukoll. X'qed nagħmlu aħna biex nilqgħu għal dawn l-isfidi, nantiċipawhom u anzi ndawruhom favur tagħna. Nixtieq insemmi skema illi nistqar magħkom jiena u nitkellem dwarha ġibt f'moħħi propju il-President għaliex ftit qabel kien għadu kemm tkellem dwar il-bżonn li fil-ġurnali tagħna ikun hemm tħaddim ta' Malti tajjeb. Aħna għamilna skema ta' 150,000 euro biex ngħinu lil ġurnali stampati u sintent il-korrispettiv tagħhom online fejn jidħol l-użu tal-Malti. Allura bis-saħħa ta' dawn il-flus ikunu jistgħu iħallsu għar-rejja tal-provi biex itejbu il-Malti, l-użu tal-Malti, tħaddim tal-Malti fil-ġurnaliżmu stampat u allura anka dak online. Mużika, semmieta l-Onorevoli Zara qabli il-qawwa u s-saħħa tal-kanzunetta Maltija u l-investiment bla preċedent li għamilna f'dan il-festival. Dan il-festival qed jagħmel ġid straordinarju lill-lingwa Maltija. Li jkollok letteralment kulħadd f'pajjiżna imwaħħal mat-television jisma' l-kanzunetti Maltin. Ikollok it-tfal fit-toroq ikantaw il-kanzunetti Maltin. Żgur li dak għandu valur kbir u straordinarju. Ġid biss hemm minn dan il-festival u jiena konvint illi il-lingwa Maltija saret iktar għanja bis-saħħa ta' tħaddim tagħha b'mod kantat fil-lirika li tintuża u fil-kompożizzjonijiet illi jżewġu il-melodija mal-kelma. Jiena nemmen illi iktar ma jgħaddi żmien, iktar ħajkun jikber il-kumulu ta' diski Maltin
illi jitwildu frott dan il-festival li qed ninvestu ħafna fih imma aħna kburin għal kull ċenteżmu li qed ninvestu. Il-Kunsill għall-Malti. Il-Kunsill għall-Malti huwa mimli nies ta' rida tajba, nies illi għandhom għal-qalbhom il-lingwa Maltija, huwa pjaċir kbir li naħdem ma' dawn in-nies, unur u privileġġ għalija, u qed jagħmlu ħafna inizjattivi bir-riżorsi li għandhom li huma riżorsi modesti ħafna biex jagħmlu affarijiet li jagħmlu differenza. Inġib eżempju żgħir u ċkejken imma sabiħ tal-kartolina li tidħol f'ħanut. Jiena meta kont tifel ħafna ġenerazzjonijiet ilu. Kont nidħol u kont tara kartolini bil-lingwa Ingliża. Illum tidħol fil-ħwienet u tara kartolini bil-lingwa Maltija. Tajli xi ħaġa żgħira veru, imma tagħmel id-differenza li inti tibgħat awgurju għall-miliet lill-ommok tgħidilha nawguralek felu snienek bil-Malti, bil-lingwa tagħna, hija xi ħaġa sabiħa u nirringrazzja lill-Kunsill għall-Malti tax-xogħol kbir illi wettaq. Sfida kbira hija d-dinja diġitali. Kif qal diġà l-Ministru Grima, qed naħdmu flimkien tajjeb ħafna biex u mill-lat edukattiv u jiena mill-lat kulturali nippopolaw id-dinja online b'użu b'Malti tajjeb u b'damma ta' kliem Maltin. Intom talmuni li dak li hemm bżonn huwa korpus lingwistiku ta' testi bilanċjati misluta minn ġeneri differenti ta' kitba bil-Malti mingħajr żbalji ortografiċi. Dan huwa dak li għandna bżonn. Jiġifieri l-isfida nafuha qed hemm qudiemna, issa rridu nelbu dik l-isfida. Għaliex għandna bżonn korpus lingwistiku ta' testi bilanċjati, għaliex il-korpus eżistenti huwa korpus informali illi mhuwiex bilanċjat. Biex ikun bilanċjat irid ikun hemm ġeneri differenti ta' kitba bil-Malti. U terġa' il-korpus li hemm online informali li twielet frott il-ħidma tan-nies mill-ġurnata l-oħra fih ukoll żbalji ortografiċi illi din irridu nikkoreġuha. Hemm soluzzjonijiet, l-isfida hija kif iżżewweġ flimkien in-nefqa li għandek bżonn tinvesti biex tagħmel din il-ħaġa u s-sostenibilità tagħha. U allura bħal dejjem aħna se naraw l-iktar soluzzjoni li tagħmel sens. Kultant mhijiex l-ogħla soluzzjoni, l-aħjar soluzzjoni, imma hemm soluzzjonijiet illi rridu nistudjawhom sew, però deċiżjoni rridu nieħdu. Nieħdu deċiżjoni biex nfasslu is-sisien li fuqu jista' jkollna propju din il-mira. L-aħħar kelma, il-Malti huwa għodda għal ħafna professjonijiet semma Keith qabli tant tajjeb diversi professjonijiet, però riċentement dak iż-żvilupp pjuttost riċenti, il-Malti huwa għodda kruċjali għal kull min minn sħabna jaħdem bħala traduttur fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dina ħolqot sfidi ġodda, hemm affarijiet irridu nitkellmu iktar dwar kif nistgħu naraw lil Malti ikun meqjus mhux biss legalment imma anke fil-prattika, lingwa uffiċjali daqs il-lingwi uffiċjali l-oħra tal-familja Ewropea u jiena nħares il-qudiem biex il-rappreżentanti tal-ħaddiema li jaħdmu fl-istituzzjonijiet li huma membri tal-Kunsill tal-Malti, għax il-Kunsill jiġbor fih ukoll rappreżentanza tal-ħaddiema li jaħdmu fl-istituzzjonijiet. Bl-għajnuna tagħhom inkunu nistgħu nimmiraw u nsolvu sfidi li forsi jidhru żgħar imma meta titfaħħom flimkien kumulu tagħhom jagħmlu differenza kbira. Stedina finali aħna fil-biblioteka nidejna wirja il-mixja tal-Malti fl-aħħar snin. U l-ena tiegħi nara l-istudenti tal-primarja u tas-sekondarja jidħlu, jaqalbu u jaraw fil-karti, fil-kopji li nippreżentaw dawn id-dokumenti illi huma s-sisin tal-avvanz tal-lingwa Maltija. Nħeġġitkom morru żżuru din il-wirja, idħulu huwa kompletament bxejn u naħseb illi din hija wirja li tarrikkixxi lilna l-koll. Grazzi mill-qalbi ta' dan kollu li tisir dalodu u nħares il-qoddim biex il-lingwa Maltija tkompli tikber, tissaħħaħ u meta uliedna jieħdu postna ikunu isibu qudiemhom lingwa illi baqgħet tevolvi, baqgħet tikber
u baqgħet tiffjorixxi. Grazzi ħafna ħbib. Grazzi. Grazzi ħafna, Onorevoli Owen Bonnici, apprezzajt ħafna wkoll li semmit il-wirja li fil-fatt tinsab fil-Mużew tal-Arkeoloġija u saret bisħab ma' Heritage Malta fil-fatt. Issa nistieden lill-Eċċellenza tiegħu, President ta' Malta, Dr. George Vella biex jagħmel id-diskors tiegħu u nerġgħu nirringrazzjawk tal-li jogħġbok tospitana f'dan il-Palazz Sabiħ. Onorevoli Ministri, membri parlamentari, mistiedna. L-għonet nixtieq nirringrazzjakom li dan hawnhekk dalodu għaliex għal darba oħra qegħdin turu illi s-sejħa tal-Uffiċċju tal-President biex nagħmlu niffukaw iktar fuq il-lingwa tagħna qed tasal. Jiena bla mantawa li rrid ovvjament norbot kollu ma dan li qalu l-kelma ta' qabli, kollu leġittimu u validissimu, però xtaqt illi nirriflettu għaliex qegħdin hawn dalodu. Meta fil-bidu bejt titkellem fuq il-bżonn illi nibżaw għal-Malti bħala l-sienna, ma kontx waħdi. Ma kont diġà allarmat mill-fatt illi bil-mewġa tal-hekk imsejja żvilupp u bil-mewġa tal-turiżmu ġo fostna u bl-ammont enormi ta' żgħażagħ Maltin li jmorru barra u jiġu u l-medja li qed tinfluwenzana b'dal mod qawwi, kont ġajt inħoss illi hemm bżonn illi l-sienna jissaħħaħ biex jipproteġi lilu nnifsu kontra dak li ikun ħajeddu. Li ma kienx xi għajta biex inqajmu lingwa mejta jew lingwa li kienet spiċċat. Lingwa tagħna kienet għadha għaddejja, lingwa tagħna kont qegħdin nużawha, tuża kuljum ma' sħabek, però konna qegħdin ninnutaw li qed titniġġes u qed titbiddel bla kontroll. U l-ħsieb tiegħi kien li fil-waqt illi ma nħallux, ċoħe ma noġġezzjonawx, illi l-lingwa tkompli tiżviluppa kif jagħmlu l-lingwi kollha matul iż-żmien, ma kien hemm il-bżonn li wieħed jibda kif ngħidu bil-Malti jżomm il-brejkijiet, għal fuq il-kelma Ingliża, imma iżomm il-brejkijiet ħalli ma jħallix isir dak li mhux suppost isir. U allura hemmhekk kien hemm il-bżonn li wieħed idaħħal anki l-akademiċi, idaħħal in-nies li jifhmu fil-lingwistika u anki nies li barra li huma il-practitioners anki jkunu wkoll kapaċi illi imexxu. Li ġara huwa li u b'sodisfazzjon ngħidu dan l-appell intlaqa. Sebt l-opportunità u sebt l-okkażjoni ta' parteċipazzjoni u għajnuna minn ħafna organizzazzjonijiet u dan anki xi dallhom il-ġurnata meta din naraw kemm għandna min qiegħed jaħdem magħna fuq din tal-proġett. Imma llum il-ġurnata issa wara bħalma semma anki il-Ministru Grima wara li aħna anki issa din varajna kodba diġitali għat-tfal qegħdin nagħmlu kampanja nitkellmu. Jiena sepp illi l-iskop kollu tal-lum huwa għalhekk irid nagħmel il-messaġġ tiegħi qasir ħafna. Li rridu nagħmlu llum huwa rridu naraw where do we go from here kif ngħidu, fejn ħammorru minn hawn. Għandna titlu ta' hawnhekk qegħdin l-isem Malti għal qalbi. Anke jekk nirriflettu fuqu, għandna nafu jekk kollok ħaġa għal qalbek tibża liha, tożza, tuża meta jkun bżonn u fl-istess ħin tipproteġiha. Però minnaħa l-oħra jien ma nemminx u laqqas naħseb li għandna nagħmlu dak li ħafna jagħmlu meta jkollhom oġġett prezzjuż ipoġġuh ġo vetrina biex igawdu huma jħarsu leħ u dan isir biċċa tal-mużew. Il-Malti ma jistax isir biċċa tal-mużew, ma jistax lingwa, isir lingwa mejta, rrid jibqa' jevolvi tibqa' kompli jikber. U allura rridu naraw nagħmlu minn kollox biex nożżuh, sa meta tnożżuh smajna diġà kliem ta' mħabba li l-lingwa, kliem li juri ċar li aħna inħobbu l-lingwa, inħobbuha, però inħobbuha biss biżejjed. Jiena sepp li ma jkunx biżejjed jekk aħna ma nagħmlux dak kollu li hu possibbli mbagħad biex nipproteġu l-lingwa. U nipproteġuha minn xiex, nipproteġuha milli tiġi imwarba biex tidħol lingwa oħra, nipproteġuha milli tiġi użata ħażin u nipproteġuha milli tiġi tispiċċa mfarka li ma tibqax il-lingwa sabiħa illi għandna.
U dan isir ħafna drabi billi nużawha. Għax hekk għadd mhix oġġett ta' vetrina, oġġett ta' tużah. U meta tużah oġġett tkun anke tittieħ il-ħajja. Għaliex ikun qiegħed iwassal l-użu tiegħu, għandek oġġett u tużah qed tużah u qed tieħu minnu ir-riżultat tal-użu tiegħu. Kif semma diġà qegħdin anki illum naraw illi ħafna barranin li qegħdin fostna huma stess qegħdin japprezzaw is-sbuħija u l-karatteristiċi tal-lingwa tagħna u qegħdin imorru huma biex jibdew jistudjawh u jibdew jużawh. Però u għaw il-punt, aħna fil-bidu bdejna li nħolqu kuxenza. Il-kuxeja inħossi l-kuxenza inħolqod, speċjalment fejn hemm bżonn inħolqod. Għaddejna mill-fażi wkoll tal-promozzjoni li nippruvaw nippromovu dal-kunċett ħalli kemm jista' jkun ikonna iktar u iktar min jingħaqad magħna ħalli ikun konxu ta' x'qegħdin nagħmlu, x'qegħdin insalvaw u għaliex qegħdin nagħmluh. Però sal-lum, kif qed narejn illum u għalhekk għandna udjenza biex ngħidlek speċifika mistiedna, illum irridu mmorru għal fażi tat-twettieq. Ġifieri irridu mill-kliem issa irridu ngħaddu għal fatti. U l-fatti juru ruhom meta inti qiegħed twettaq l-oġġett. U għalhekk hawnhekk għandna nies li huma responsabbli fiċ-ċivil, nies li huma responsabbli mit-twettieq tal-lingwa, l-uffiċjali tal-komunikazzjoni, mill-Ministeri, għandna segretarji permanenti, għandna diretturi, assistenti, diretturi, uffiċjali tal-ċivil. U għaliex dejna minnkom? Dejna minnkom għaliex nemmnu illi il-kuntatt uffiċjali tal-gvern u tal-ċivil mal-poplu jilab rwol importanti ħafna, meta din nikkomunikaw, meta din nużaw il-lingwa. Hawnhekk irridu nagħmlu ċara u m'għodux noħlu żmien nirrepetuha, ħadd mhu qiegħed jgħid li għandna nwarbu l-bilingwaliżmu. Tkun dawwa oxxena, il-bilingwaliżmu huwa wieħed mis-saħħiet kbar li għandna li nistgħu aħna nikkomunikaw b'żewġ lingwi u nikkomunikaw bihom b'mod tajjeb. Għaliex kif intqal diġà il-Malti f'ħin nifsu għalkemm sabiħ, għalkemm ġojjell, għalkemm nożżuh ma nistgħux immorru fil-fora internazzjonali bih u nitkellmu bih. Kif qal tajjeb Owen, wieħed jisimgħek għal gost li jisma' xi ħaġa li mhix tas-soltu, però ma twassalx il-messaġġ, ma titkellimx bih, ma toħloqx id-diskussjoni bil-lingwa tiegħek, allura hemmhekk għandna l-Ingliż. Ġifieri, bla ma naħlu żmien fuq l-argument li ħadd mu qed jgħid li aħna għandna nwarbu il-bilingwaliżmu. Bilingwaliżmu huwa xi ħaġa li nożżu, xi ħaġa li tajba u nkomplu nimplementaw. Però kif dejjem ngħidu ejja nużaw il-ġiex lingwi differenti fil-ħin opportun u anki b'mod korrett, kemm il-Malti u kemm Ingliż. Talmuni jinkom li sfortunatament ħafna drabi li nisimgħu kawlata ta' Malti u Ingliż li jiġi mitkellem u mdaħħal f'moħħ it-tfal tagħna minn nies li m'għandhomx sfortunatament il-kwalifiki jitkellmu for eżempju b'Ingliż tajjeb. U allura it-tfal iddaħħlulhom ġo rashom frażijiet u idjomi u kliem li assolutament ma jkunx. U f'dal-każ, ġifieri meta dan huwa żgur qegħdin niftehmu fuq u naqblu fuqu, jien qed nappella għal kull min qiegħed fl-amministrazzjoni li nużaw il-Malti u nużaw tajjeb. Pereżempju nibdew mill-fatt li min jikdbinna bil-Malti nirrisponduh bil-Malti. U jekk ħajkun hemm aħbarijiet jew inkella notices jew xi komunikazzjoni min-naħa tal-gvern, palma nafu din tkun qiegħda b'żewġ lingwi. Però l-Malti irridu naraw illi jkun tajb. Jiena wieħed mill-ikbar uġeħ rasilijiet tiegħi mhux tant xi joħroġ miċ-ċivil, imma anki l-midja tagħna. U l-midja, hawnhekk hawn il-Ministru, rridu b'xi mod nikkontrollaw dak kollu li ngħid. Forsi dak li hu miktub u preparat bħall-aħbarijiet ikun hemm min jiċċekkja qabel jiġu mqorija. Però il-tkissir tal-lingwa li nisimgħu qegħdin fuq il-midja tagħna hija xi ħaġa kbira u tinkwitana ħafna. F'dil konferenza bħalma tafu se niddiskutu l-implementazzjoni kif semmejt għax irdu mmorru mill-diskors għal-fatti.
U nieħu gost nara li t-topics li ġew mażula huma importanti ħafna. Għandek pereżempju psikoloġija tal-komunikazzjoni. Dan wara kollox l-irsien għal-feqed, il-lingwa għal-feqeda biex tikkomunika mal-bniedem. U jekk inti m'għandekx tifhem xi twassal u xi tfhem u kif tinfluwenza b'dak li qed tgħid, hemmhekk ovvjament għandek problema. U tidħol imbagħad il-lingwa, l-aċċessibilità u l-inklużjoni. Malti fl-amministrazzjoni pubblika qed titkellem fuq ġifieri u nemmen ukoll illi l-iktar ħaġa importanti li hawn illum li qed tiżviluppa minn mument tal-ieħor u kelli esperjenza żgħira meta konna l-Litwanja riċentement hija l-użu tat-teknoloġija u tal-intelligenza artifiċjali fil-lingwi. Rajna esperiment li din juruna kif qegħdin jiżviluppaw programmi li ħarsu il-lingwi żgħar bħal l-Icelandic, l-Irish, l-Lithuanian, l-Estonian u l-Malti, fejn hemm programmi ta' traduzzjoni li ġibu lek għajnejk wara wednejk. Li inti tara xi ħadd jikteb bil-Litwan, li again għalina wkoll hija xi ħaġa totalment laqqas tifhem kelma waħda minnu, tafas il-buttuna u joħroġlok Malti perfett bit-tikek, bis-sink, bil-għajn u kollox hija postu. Jiġifieri hemm teknoloġija avanzata ħafna illi wkoll irdu nżommu okura magħha din ħalli aħna nkunu nistgħu nużaw dit-teknoloġija fil-promozzjoni tal-lingwa tagħna, ġifieri fit-twettiq tal-doveri ċivili tagħna u fl-amministrazzjoni ċivili anke nkunu nistgħu nibdew nużaw mhux biss il-Malti bħala Malti, imma anki nagħmlu użu mill-teknoloġija li għandna. Ovvjament imbagħad bħalma semma diġà għandna ħomol sħiħ ta' ħaddiema illi jaqsmu li għandhom xogħolhom huwa marbut mal-lingwa. Dawn kollha ovvjament irridu ngħinuhom illi jkollhom aċċess għal dak li hu available, però fl-istess ħin irridu wkoll mbagħad naraw illi jkun hemm taħriġ ta' dan nies illi iżommu ruħhom maż-żminijiet u dejjem joħorġu bl-aħjar prodotti u l-aħjar riżultati tal-iżvilupp tal-lingwa. Ġifieri qegħdin nagħmluha ċara illi l-iskop tagħna hawnhekk aħna huwa li nwettqu l-lingwa però ma nxekkluha bl-ebda mod billi tkompli tiżviluppa. Kemm f'dik li hija inklużjoni ta' kliem ġdid, kemm dik li hija l-mod kif tintuża u anke kif wieħed jista' jħaddimha. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna, eċċellenta. Fil-fatt mill-kliem għal-fatti issa kif qed tant tajjeb inti, il-konferenza hija t-tema tagħha hija l-użu tal-sinna fostna. U semmew fil-diskorsi ta' qabel vera hemm l-appoġġ, hemm l-isfidi wkoll u fl-ewwel parti issa li jmiss wara dan il-ftuħ se naraw preżentazzjonijiet li nittamaw li bihom nkunu nistgħu nidentifikaw eżattament x'inhu huma l-isfidi fid-dettall li għandu l-isin Malti. U nistieden għalhekk li Dr. Stephanie Borġ Buġejja għall-ewwel preżentazzjoni f'din l-ewwel parti tal-konferenza. Grazzi ħafna. Il-psikoloġija tal-komunikazzjoni. Eccellenza, onorevoli ministri, membri distinti, sinjuri, l-odwa tajba, it-tema li se nkun qed nitkellem dwar llum hija l-psikoloġija tal-komunikazzjoni. Xtaqt niftaħ il-preżentazzjoni tiegħi billi nagħti definizzjoni ta' psikoloġija u mbagħad ta' komunikazzjoni. Psikoloġija hija l-istudju xjentifiku tal-imġiba u tal-proċessi mentali. Tinvolvi firxa wiesa ta' suġġetti fosthom il-personalità, l-imġiba soċjali, l-iżvilupp u l-iktar suġġett tal-qalbi s-saħħa mentali. Il-psikologi jużaw diversi metodi sabiex jilħqu lill-familji, l-tfal, lill-klijenti tagħhom, fosthom u dak li se nkun qed nitkellem dwar llum, wieħed mill-għodot li nużaw hija propju it-terapija. Il-komunikazzjoni imbagħad hija il-proċess ta' skambju ta' informazzjoni bejn individwi diversi. Ma tinvolvix biss l-ingħatar ta' informazzjoni,
imma huwa żvilupp ħaj ta' relazzjoni bejn il-kellim u s-semmieħ. Hija aspett essenzjali u importantissimu tal-interazzjoni tal-bniedem u għandha rwol kritiku fl-iżvilupp tar-relazzjonijiet, fil-qsim tal-għarfien u fil-kisba ta' għanijiet komuni. Il-lingwa hija waħda mill-komponenti fundamentali tal-komunikazzjoni, mod speċjali l-lingwa nattiva għandha rwol kritiku fit-tiswir tal-ħiliet tal-komunikazzjoni u l-interazzjonijiet soċjali tal-persuna. Tipprovdi il-pedament sabiex wieħed jifhem b'mod aktar ċar l-isfumaturi tal-komunikazzjoni anka dawk mhux verbali. Barra minn hekk, il-lingwa nattiva ħafna drabi toffri mezz b'saħħtu immens ta' kif wieħed jista' jesprimi ruħu, l-emozzjonijiet, il-valuri u tgħin biex wieħed jagħmel sens mill-esperjenzi li jgħaddi minnhom fil-ħajja tiegħu. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta b'kollaborazzjoni mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-2021 wettaq stħarriġ dwar l-użu tal-Malti u l-Ingliż f'sitwazzjonijiet soċjali differenti. L-istħarriġ sar fuq kampjun ta' aktar minn 1000 ċittadin f'etajiet pjuttost wiesa bejn 18 u 80 sena. Ir-riżultat juri illi 97% ta' dawk li wieġbu iqisu l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom. L-istudju juri ċar li għalkemm aħna pajjiż bilingwu, il-Malti jibqa' wieħed b'saħħtu anka fost ġenerazzjoni żagħżugħa. L-użu tal-lingwa nattiva għandha rwol essenzjali fil-mod ta' kif persuna tesprimi ruħha meta tkun fl-iktar momenti vulnerabbli u tfittex għajnuna diversa minn diversi professjonisti. Nista' ngħidilkom illi meta klijent ikun qed ifittex l-għajnuna, waħda mill-affarijiet li jsaqsi hija propju bliema lingwa it-terapist jew il-professjonist li se jkun qed jgħinu se jkun qed jitkellem fil-proċess ta' għajnuna. Allura il-lingwa se tkun waħda minn dawk l-affarijiet illi persuna ħadd ikkunsidra. Skont ir-riċerka, it-terapija psikoloġika li tingħata bil-lingwa nattiva u allura il-lingwa li l-klijent iħossu l-iktar komdu biha ħadd tkun ħafna aktar effettiva minn dik tal-lingwa forsi iktar sekondarja. Għalfejn? Għaliex l-interpretazzjoni tal-idejat, tal-esperjenzi, l-emozzjonijiet fil-lingwa primarja jiġu aktar naturali, joffru sens ta' fluenza u spontanjetà. Jagħtu libertà u wara kollox aħna meta tnejnu l-klijent nixtiequ li jħossu liberu li jesprimi lilu nnifsu kif jixtieq sabiex jiddeskrivi id-diffikultajiet li jkun għaddej minnhom b'mod l-iktar veritieri. Il-lingwa nattiva toffrilna wkoll opportunità sabiex inkunu nistgħu norganizzaw l-esperjenzi tagħna, nagħmlu sens minnhom u niżviluppaw għarfien u perspettivi ġodda. L-użu tal-lingwa nattiva fit-terapija jgħin ukoll sabiex jipprovdi sintonazzjoni aħjar bejn it-terapista u l-klijent. Għalfejn għaliex il-klijent meta juża l-lingwa li huwa komdu biha se jkun f'qagħda ferm aħjar li wassal l-irqaqat u l-kumplessitajiet tal-esperjenzi emozjonali, psikoloġiċi, soċjali li jkun għaddej minnhom. Però dan jgħin ukoll lit-terapista sabiex jifhem aħjar il-ħtiġijiet u s-sentimenti tal-klijent u għalhekk ikun jista' jirrispondi bl-aħjar mod, b'mod empatiku u sintonizzat mal-perspettiva unika tagħhom. Tgħin sabiex tinbena fiduċja u relazzjoni pożittiva.
ċerti klijenti illi dan kollu ma jsibuħx tkun waħda mill-affarijiet li forsi ġelhom jieqfu mill-proċess terapeutiku, jieqfu ifittxu l-għajnuna għaliex iħossu li mhux qegħdin jiġu mifhmuha bl-aħjar mod possibbli. Waħda mill-iktar aspetti fundamentali ta' kif ngħinu lill-klijent hija li wieħed joħloq relazzjoni terapeutika. U l-lingwa nattiva toffri propju dan, tiffaċilita l-konnessjoni bejn terapista u klijent, tagħti l-empatija, tesprimi l-appoġġ. Għalhekk il-lingwa ta' bilħaq hija komponent ewlieni tal-proċess bejn klijent u terapista. Tgħin iktar sabiex it-tnejn li huma jsiru jafu ħafna iżjed lil xulxin u kif jistgħu jagħmlu l-aħjar użu mill-lodda li qed tiġi offruta. Skużawni, ma nafx kif wasalt hemmhekk, il-lingwa bħala għodda għall-fejqan, l-importanza tal-lingwa ma tistax tiġi injorata. Il-lingwa hija il-mezz essenzjali, il-mekkaniżmu ewlieni li jista' jgħin bniedem jew isib konnessjoni, isib persuna li tifmu, isib persuna li qed tara f'eżatt minn dak li huwa għaddej, jew inkella iżomm distanza mill-emozzjonijiet tiegħu. Il-lingwa allura ser nazzarda ngħid li se tkun dik iċ-ċavetta li se toffri il-proċess tal-fejqan, se tagħmel il-vjaġġ tal-kura iktar faċli sabiex issaħħaħ anke hi ir-rabta tal-klijent mal-proċess terapeutiku tiegħu u mal-persuna illi qed tgħinu. Bħala affarijiet ta' konklużjoni u forsi suġġerimenti li llum nixtieq ngħadden f'dan il-ħin qasir li għandna, dak illi se ngħid illi forsi jott għall-qasam tagħna tal-psikoloġija jott ukoll għall-klijenti u l-konsumaturi tal-entitajiet tal-gvern u ta' kumpaniji privati. L-ewwel punt li xtaqt ngħaddi huwa illi ħafna midrabi meta l-klijent jiġi għall-għajnuna ikun qed ifittex djanjosi, ikun qed ifittex informazzjoni u jitlob anke rapport. Sissa ħafna midrabi ir-rapporti jingħataw bil-lingwa Ingliża. Ħafna midrabi l-klijenti jgħidulna femuli għax jiena mhux qed nifhem xejn, b'mod speċjali għaliex ikun hemm diversi kliem li huma tekniċi, diversi risorsi illi huma bil-lingwa Ingliża. Meta l-klijenti jirċievu dawn l-għodot f'lingwa li forsi mhumiex daqshekk konfidenti fiha, jistgħu jitħabtu biex jifhmu bis-sħiħ l-informazzjoni. U allura qed innaqsu il-konnessjoni tal-klijent mar-rapport li għandu informazzjoni dwaru nnifsu u mal-proċess terapeutiku kollu kemm hu. Mentri jekk ir-rapporti jingħataw fil-lingwa nattiva, il-klijent jista' jħossu ħafna iktar konfidenti u wisq iktar jimpenja ruħu u jkun iktar kapaċi jagħmel sens mill-esperjenzi tiegħu. L-ebda klient m'għandu jingħata rapport imur għand xi ħadd u jgħidlu għidli x'inkiteb dwari, imma l-klijent għandu jħossu konness ma' dak li hemm miktub dwaru. Għalhekk il-forniment ta' rapporti kwalunkwe hawnhekk qed nitkellem fuq dak psikoloġiċi fil-lingwa nattiva jistgħu jkunu komponent importantissimu ta' kura li jippromuovi fejm, jippromuovi impenn akbar mill-klijent sabiex verament jagħmel sens mill-vjaġġ tiegħu. Però biex dan isir, inħoss li hemm bżonn ħafna iktar taħriġ speċjalizzat fil-lingwaġġ użat f'dan il-qasam u fuq smoħrajn. Partikolarment fil-lingwa nattiva, għaliex it-terminoloġija u l-kunċetti użati fil-psikoloġija ħafna drabi huma komplessi ħafna, huma speċifiċi għad-dixxiplina u mingħajr ma jkun hemm taħriġ xieraq, il-psikologi jistgħu jitħabtu biex jikkomunikaw b'mod effettiv mal-klijenti tagħhom.
fosthom meta nkunu din nistudjaw fil-kors tal-psikoloġija dawn it-termini jingħataw bl-Ingliż. Barra minn hekk, l-isfumaturi tal-lingwa jistgħu jkunu kruċjali biex jiddeskrivu aktar b'mod preċiż il-fenomeni psikoloġiċi u jwasslu b'mod aktar effettiv id-dijanjosi, però apparti minn hekk it-trattament tal-klijent sabiex jibda iħossu aħjar. Wara li jingħata ir-rapport, il-klijenti wkoll jingħataw riżorsi nagħtuhom diversi għodot oħrajn sabiex jitalmu iktar dwar il-kondizzjoni tagħhom biex meta jispiċċa l-proċess terapeutiku jistgħu jkomplu jgħinu lilhom infushom. Bħalissa l-att ta' kodba illi hawn disponibbli dwar diversi problemi ta' saħħa mentali huma ħafna minnhom magħmula bil-lingwa Ingliża. Allura li kieku jkollna qatt ta' kodba oħrajn bil-lingwa nattiva li jkopru diversi diffikultajiet psikoloġiċi jistgħu jkunu riżorsi siwja ħafna għall klijenti sabiex jifhmu aħjar dak li huma dejjem minnu. U fuq kollox biex ikomplu jnaqsu iktar l-istigma tas-saħħa mentali fil-komunità iktar wiesa'. Li wieħed ikollu aċċess għal firxa ta' kodba bil-lingwa nattiva tiegħu jista' jgħin sabiex innaqsu id-distakk bejn il-komunitajiet professjonali u s-soċjetà ġenerali u għalhekk intejbu l-komunikazzjoni u l-fehim ta' kwistjonijiet psikoloġiċi. Bħala l-aħħar punt tiegħi xtaqt nikkonkludi billi nagħti wkoll isu informazzjoni dwar taħriġ dwar riċerka li kienet saret mill-World Health Organization fl-2019 qabel il-pandemija fejn uriet illi il-problemi ta' saħħa mentali qegħdin jiżdiedu dejjem iktar madwar id-dinja kollha. Madwar 20% ta' tfal u l-adolescenti għandhom kundizzjonijiet ta' saħħa mentali. Matul il-pandemija u wara l-pandemija dawn żdiedu ferm aktar. Għalhekk l-użu tal-lingwa nattiva fit-terapija jista' verament jgħin sabiex nippromuovu ħafna iktar sens ta' sigurtà u fiduċja fidejn il-klijent u dak illi qed jgħinu. Tista' tkun kruċjali biex tiffaċilita fejqan, biex tiffaċilita tkabbir emozjonali, biex innaqsu ir-riskju ta' nuqqas ta' fejim u jiġi żgurat li t-terapisti jifhmu bisħieħ il-ħtiġijiet u l-bżonnijiet tal-klijenti. Dawn kollha se jgħinu għal iktar empatija u iktar support. Għaliex ir-riżultati terapeutiċi jistgħu jkunu ħafna iktar individwalizzati, iktar effettivi u iktar sodisfaċenti. Għalhekk l-użu tal-lingwa nattiva tal-klijenti fit-terapija jista' jkun wieħed minn dawk l-għodot għall-importanza tal-fejqan u għall-iżvilupp emozzjonali. Grazzi ħafna. Dr. Stephanie Borġbuġeja, grazzi ħafna. Issa ngħaddu għal il-lingwa, l-aċċessibilità u l-inklużjoni fidejn Dr. Simon Ingwanez. Grazzi ħafna. Grazie. Eccellenza, onorevoli ministri, mistednin distinti, kollegi u ħbib, l-odwa tajba. Għal-qalbi ħafna li ninsab ma'kom dal-għodu f'dan l-ispazju fej nimirħu fl-iskambji għal kura xerqa tal-Malti, proċess li jitlob sensittività, ħsib kritiku u għozza. Fil-ħin li għandi se nifoka fuq rabtiet bej il-lingwa, il-ħsib, il-kultura u l-kreattività.
Qabel xejn, tajjeb nagħtu ħarsa lej x'nifhmu bid-drittijiet kulturali. It-tliet elementi ewlenin ta' dritt tal-kultura huma id-dritt tal-aċċess, id-dritt tal-parteċipazzjoni u dritt tad-tgawdija tal-kultura. Dan ifisser li kull bniedem u kull komunità bla riserva ta' lingwa li jitkellmu, ġens, mezzi, ħila, età, diżabilità jew sfidi għandhom id-dritt ikunu jafu, jifmu, jesperjenzaw, jużaw, jindukraw, jiskambjaw, jiżviluppaw il-wirt kulturali u l-espressjoni kulturali. U għandhom ukoll id-dritt li jibbenefikaw mill-wirt kulturali u mill-espressjoni kulturali ta' ħaddieħor. Imbagħad, l-istess dinjità tal-bniedem li fuqha huwa msejjes id-dritt hija riflessa fid-dmirijiet li nġorru ta' kuljum. Il-valur li nagħtu l-kultura, l-aċċess lill-bniedem jiddefinina lilna li nsarfuh u lill-istrutturi tagħna, mhux lill-persuni li nirrispettaw jew nonqsu. Għax il-valur tad-dinjità u kull mu marbut magħha minn hawn id-dinja ma jistrieħx fuq l-arfin moti jew miċħud, jew fuq l-ekwità li nfittxu, jew li kultant forsi ma tantx naħsbu fuqha. Issa meta nitħattu fuq lingwa, qed nitħattu fuq espressjoni. U qed nitħattu fuq wirt ħaj u għammiel u proċessi ta' tlissin u ħsieb imħabbla mhux ħażin. Twaħħid tal-intrapersonali u l-interpersonali fl-istess nifs. Relazzjonijiet u għażliet, valuri u femiet, ħtiġijiet, ħiliet. Fil-prattika, il-lingwi namru fihom. Il-lingwa modell kumpless, tevolvi bla edu, iġġor univers, dinjiet li jbarru u jħadnu, idarsu u jħollu fl-istess waqt. U għalhekk l-importanza ta' żliet meqjusa fejn tidħol lingwa. Dan hu l-qofol ta' ħidma id fit. Ħanifhmu dejjem aktar kemm il-ħsieb u l-kelma idakru u jsawru l-xulxin. Kemm għalhekk għandna f'idejna u f'fomna seta' u mela responsabilità bla tarf. It-tħaddim tal-lingwa b'sensittività u ħsieb jgħinna niftehmu aħjar u joħloq ambjent tħuli u ekwu. Mill-banda l-oħra, it-twarrib tal-sien jaqta' bniedem mill-eruq propji u kapaċi jferi l-iżvilupp tal-konjizzjoni, l-intellett, l-emozzjoni, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Joħloq sens ta' spostament, dbiċċir tar-ruħ. Da żgur li nonqsuhom l-ulidna meta l-sin li writna b'kull ma jġor nirrenduhom orba lieh. Da żgur nonqsuhom il-komunitajiet tagħna meta nittrattaw lingwa bħal kieku żejda. Da żgur il-lingwa mhix il-laqwa li niftehmu u n-niddubbaw u li nkunu sal-ponta ta' mneħerna qed naraw kull meta inqanċu fl-infiq u l-ħin u fl-enerġija li jitlob minna itħaddim tajjeb tal-lingwa. Da żgur realistiċi u prattiċi u serji u ma nkunux qegħdin infettqu meta l-lingwa u l-aċċessibilità inqisuhom sagri. U sagru kull il-sien u kull m'għandhom niesu bih u d-dinjità tal-bniedem li jammar fih. Għaldaqstant, is-sena l-oħra l-Kunsill tal-Arti nieda pakkett ta' riżorsi dritt għall-kultura.
imfassal mal-komunitajiet u ma' setturi vari, ifoka fuq realtajiet kurrenti, ixerret modelli tajba l-aċċessibilità u l-inklużjoni u joffri għajnuniet utli u konkreti għal prattika ta' kuljum, inkluż fej jidħol it-ħaddim tal-lingwa. Il-kontenut imsawwar fuq l-osservazzjonijiet u rakkomandazzjonijiet li saru fid-diskussjonijiet. Għax fl-aħħar mill-aħħar, is-soluzzjonijiet għand in-nies qegħdin fil-komunitajiet, għand is-setturi varji ta' madwarna. Daw li qed naraw fuq l-iskrin huma 4 ilħna mill-proċessi. U l-istess proċessi waslu wkoll biex il-kultura ta' dritt u twettiq tiegħu saret il-ġebla tax-xewka tal-Istrateġija 25, xprunata mill-mantra isma' oħloq imraħ. Verżjoni elettronika kemm ta' dal-pakkett kif ukoll tal-istrateġija jistgħu jitniżlu mis-sit tal-Kunsill tal-Arti. Jinsabu fit-taqsima gwida u pariri u l-pakkett ta' riżorsi il-pakkett ta' riżorsi ma' riżorsi u l-istrateġija mal-pubblikazzjonijiet. Barra minn hekk, kemm il-pakkett kif ukoll l-istrateġija issibhom f'għamla fiżika. Dis-sena tnedit ukoll il-verżjoni audio tal-pakkett ta' riżorsi li wkoll tista' titniżżel mis-sit tal-Kunsill tal-Arti. Daw ir-riżorsi jistgħu jinkisbu kollha bil-Malti u bl-Ingliż u mingħajr ħlas. Li qed naraw issa fuq l-iskrin huma 3 mill-lejjun kemm ta' għajnuna finanzjarja kif ukoll ta' gwida. Mhux kaslin tawwal fuq kull għajnuna, linji gwida u d-dettalji għall-assistenza jinsabu kollha fuq is-sit tal-Kunsill tal-Arti. Biss dawn huma għajnuniet dawn fejn wieħed jista' jirrikorri anki biex jara xi proġetti li forsi ikollu f'moħħu u tip ta' għajnuniet li jeżistu għalihom. Nistedinkom tagħtu daqqatajn ħafifa lej l-għajnuna komplementari għall-aċċessibilità. Din tikkumplementa għajnuna offruta taħt mekkaniżmi oħra li jamministra il-Kunsill tal-Arti. Anka tieħdu idea ċara ta' għodot li jintużaw biex inkattru l-aċċessibilità. Fil-fatt il-lista ta' spejjeż li huma eliġibbli għall-għajnuna hija maħsuba wkoll biex tnebbaħ idejat ta' kif nistgħu nkunu aċċessibbli iktar kemm fil-lingwa fir-rigward tal-lingwa li hija tema li qed nifukaw fuq allum u anke f'aspetti oħra ta' aċċessibilità. Ħanalaq bi ftit rakkomandazzjonijiet prattiċi ċkejkna. Nażlu il-lingwi li nħadmu b'sensittività u ħsieb. Inżommu f'moħħna li għandna 3 lingwi uffiċjali: il-Malti, l-Ingliż u l-lingwa tas-sinjali Maltija, irrikonoxxuta mill-Parlament Malti fl-2016. Kultant se jkollna bżonn nikkonsidraw li nużaw anki lingwi oħra tas-sinjali, lingwi tas-sinjali oħra u lingwi oħra. It-tieni, nafżaw minn qabel x'lingwi ser inħadmu importanti fl-attivitajiet illi norganizzaw fix-xogħol li konna illi ma natux sorpriżi persuna qed tistenna li ħadd inqeda b'lingwa u ssib li dak li tattendi għalih fil-fatt ma jkunx aċċessibbli. Tajjeb illi fejn huwa possibbli anke wieħed jikkonsidra li joffri servizzi ta' interpretazzjoni jekk se jintużaw slides pereżempju bl-Ingliż. Importanti li għall-inqas id-diskors ikun bil-Malti biex hemm din l-aċċessibilità u anke nikkonsidraw li noffru servizz għal min ma jismax. Nadattaw
il-lingwi li nħadmu, ħankunu ċari. Kultant nitkellmu bil-Malti u ma niftemux laqas mal-Maltin. Nadattaw il-lingwi mela nissimplifikaw meta qed ngħid nadattaw il-lingwi kemm fid-diskors kif ukoll fid-dokumenti li nħorġu. Hemm tendenza li fid-dokumenti għaliex forsi anke jkunu ta' natura teknika ikun hemm ċertu jargon li naturalment huwa min natura tad-dokument, biss tajjeb li naħsbu isma' huwa każ li noħorġu verżjoni forsi iktar tħulija għal nies li mhumiex tekniċi. Ir-raba' punt, stampa ta' ftit 1000 kelma. Uża formati faċli, fl-aħħar mill-aħħar aħna ma naqrawx kliem biss, le? Il-5 punt, akkomodazzjoni lingwistika raġonevoli toħloq kuntest aktar ekwu għal persuni bi sfidi partikolari. Min barra l-lingwa tas-sinjali u s-sottotitli ta' min nikkonsidraw ukoll il-brejle, deskrizzjonijiet audio, sottotitli, dawn id-deskrizzjonijiet audio forsi jeħtieġu xi daqsxejn iktar spjega l-lum il-ġurnata anka fil-qasam kulturali, anka meta inti tattendi għal performance, jista' jkollok performance li hija viżiva ħafna imma tkun aċċessibbli għal min ma jarax għaliex tkun għaddejja deskrizzjoni audio. Fil-fatt dawn l-affarijiet narawhom anke fuq l-internet illi pereżempju taċċessa inti dokument li jkun fih l-istampi imma mbagħad ikun hemm ukoll deskrizzjoni għal min l-istampa ma jistax jara x'hemm fl-istampa. Infittxu assistenza professjonali fuq it-tifsil ta' testi, fil-fatt hija forsi anka teknika u arti ta' kif aħna nfasslu dokumenti li huma aċċessibbli meta naħdmu ma' diżinjaturi tal-affarijiet tagħhom li ikunu konxji minn dak li jista' jtellef minn għandu sfidi ta' disleksja jew sfidi oħra. Fuq it-tifsil ta' testi mela fuq screens anke għaliex waħda mill-affarijiet, waħda mill-prattiċi fil-fatt kif aħna nippruvaw noħolqu aċċessibilità hija li meta inti kif semmejt meta inti għandek xi qed jitkellem pereżempju bl-Ingliż ikollok it-titli, is-sottotitli bil-Malti ħalli dak li jkun jista' jsegwi biż-żewġ lingwi biss. Id-drawwa li tajjeb ħafna li jaddiħla fil-fatt hija li jkun hemm ukoll is-sinjali għaddejjin. Issa, meta għandek il-lingwa tas-sinjali għaddejja dik taf toħloq lock screen illi huwa xi ftit biżi ngħidulu, hemm wisq affarijiet u wisq informazzjoni qed jibbombardja lil min qed isegwi, biss meta naħdmu ma' professjonisti tal-affarijiet tagħhom dawn l-affarijiet jistgħu jiggwidawna aħjar fuqhom. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u tixtiequ tagħmlu kuntatt miegħi ħanħalli id-dettalji hawnhekk. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Dr. Simon Gwanet. Naddu issa għad-diskors għal-preżentazzjoni ta' Sur Thomas Paċ, id-Direttur Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Lisin Malti. Grazie. Bonġur kulħadd. Ħanitkellem dwar il-Malti mod ġenerali f'Malta u fl-amministrazzjoni pubblika x'faħar mill-aħħar dak huwa l-iskop li qegħdin hawnhekk dalgħodu kif diġà smajna. X'nisimgħu dwar il-Malti? Dwar il-Malti nisimgħu ħafna xorti, sa dalgħodu stess smajna pereżempju li l-Malti jagħtina l-identità. Għandna nkunu kburin u naraw li ma nitilfuħx. Aħna daqsxejn ta' gżira u x-xurtjati illi għandna l-lingwa tagħna. Ix-xurtjati, nużaw. Bil-Malti ngħidha iżjed kif inħossha, ninftiha b'aħjar, inkun aktar konfidenti. Kollha affarijiet sbieħ. Nisimgħu wkoll li biex nikteb bil-Malti ndub aktar u l-verżjoni bil-Malti tiġini itwal mill-verżjoni bl-Ingliż. Jista' jkun għaliex inti mdorri tuża ħafna l-Ingliż mill-iskola u anke fuq ix-xogħol u allura
bla dubju meta ħatiġi biex taħdem il-Malti trid tneħħiftit dak is-sadid biex tibda tuża il-lingwa. Il-klim tekniku bil-Malti jinħass Trump u ma jifmuħx, mhux bil-fors. Jekk aħna qed noħorġu kitbiet bl-Ingliż u jekk aħna nistudjaw bl-Ingliż il-ħin kollu. Mhux huwa ovvju u naturali li aħna meta se jkollna kitba bil-Malti b'terminoloġija bil-Malti li aħna maħniex imdorrijin biha se nħossuha stramba. U se nibqgħu nħossuha stramba jekk mill-postijiet tax-xogħol tagħna ma nagħtux iċ-ċans li l-Malti nesponuh lill-pubbliku, nużawh fil-kitbiet li aħna nqasmu lill-pubbliku, lill-ċittadini. Il-sinna jaqdina sal-ajruport. Mhux veru, kif sa naraw warajna wkoll wara l-preżentazzjoni tiegħi. Il-sinna qed jaqdina anke f'istituzzjonijiet Ewropej, kif issemma wkoll dalgħodu anke mill-eċċellenza tiegħu. U allura qudiem dawn l-impressjonijiet kollha, affarijiet sbieħ u affarijiet forsi inqas sbieħ, kif ukoll issemma qabli il-Kunsill tal-Malti u d-Dipartiment tal-Malti ħass il-bżonn illi madwar sena u nofs ilu jagħmel stħarriġ nazzjonali biex jara ma jqafx biss ma' impressjonijiet imma jkollu riżultati fideh. Illa għaliex sfortunatament fuq ħafna xorti għandna riżultati kemm irridu u stħarriġiet wieħed wara l-ieħor illi jaġġornaw ruhom imma fuq il-lingwa sfortunatament anke mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ma ssirx riċerka u allura irid ikun entità bħal Kunsill jew id-Dipartiment tal-Malti illi jagħmel din ir-riċerka għax ma nsibuhiex, ma nsibuhom kien. Ħadna kampjun mifrux xjentifikament kif għandu jkun, ħallejna kollox fidej l-NSO kif edna, ħanisled biss il-punti li jinteressawna dal-għodu. Per eżempju, hemmhekk għandna il-parti l-ħamra li qed jgħidu bil-Malti biss nuża nitkellem f'telefonata. Ġifier meta nikkomunika mad-dipartimenti tal-Gvern bit-telefon primarjament jużaw il-Malti. Taqra ittra jew fuljet li jaslulek b'żewġ lingwi. Il-Maltin jippreferu jaqraw ittra jew fuljet li jaslulhom b'żewġ lingwi bil-Malti, idawru l-verżjoni tal-Malti biex jaqraw. Taqra sit bilingwi l-istess, jekk lil Maltin nofrulhom website bilingwi b'żewġ lingwi, hemmhekk għandna ċar illi l-Maltin jippreferu jaraw il-verżjoni bil-Malti aktar mill-verżjoni bl-Ingliż. L-attitudnijiet tan-nies imbagħad ir-reklami bil-Malti huma aktar effettivi mir-reklami bl-Ingliż. Il-maġġoranza assoluta tan-nies jaqblu illi r-reklami bil-Malti huma effettivi aktar mill-Ingliż għax il-messaġġ jasal aħjar. Is-siti elettroniċi tal-Gvern u tad-dipartimenti tal-Gvern tas-settur pubbliku għandhom ikunu bil-Malti u bl-Ingliż. Il-linja l-ħamra qed tindikalna iva jaqblu ma' din il-ħaġa, jaqblu il-siti biż-żewġ lingwi. Litri u l-foljetti mill-Gvern, mill-banek u mill-kumpaniji privati li nirċievi għandhom ikunu bil-Malti u bl-Ingliż. L-istess. Il-riżultat, l-istħarriġ jindika il-Maltin. Il-Malti jħobbuh, il-Malti jippreferuh u jixtiequ jikkunsbaw, jixtiequ jaqraw lilu, jixtiequ li jużawh. Mela allura qegħdin jixtieq hemm xewqa kbira illi mill-amministrazzjoni pubblika nofruhulhom, ngħaddulhom il-kontenut tagħna, l-materjal tagħna bil-Malti u bl-Ingliż, mhux bl-Ingliż biss. Huwa biżżejjed li jintuża l-Ingliż fit-tabelli pubbliċi, diġi li nisimgħu, jgħidulna nuża l-Ingliż għax beħ nilħaq aktar nies. Mhux hekk qed jindika hemm, il-Maltin qed jgħidulna bil-maqlub, qed jgħidulna li l-Ingliż ma nilħaqx li kulħadd bih. Mela allura tajjeb illi naħsbu u meta ħanamlu tabella, meta ħanamlu ħanoħorġu xi ħaġa, noħorġuha bit-tnejn, noħorġuha biż-żewġ lingwi. Ma ninsewx ukoll li kien hemm stħarriġ fl-2015 li sar mill-mita u fih dan l-istħarriġ ħareġ ċar li 97% tal-Maltin iridu s-servizzi diġitali, servizzi elettroniċi bil-Malti u bl-Ingliż. Mela n-nies iridu il-Malti u jridu l-Ingliż. Kif aħna f'ċerti sitwazzjonijiet nibqgħu nofrulhom l-Ingliż biss. Il-Maltin jippreferu
li jkollhom l-għażla u jippreferu li minn dik l-għażla iduru għal Malti. Ħanamlu eżami tal-kuxjenza ta' malajr, naħsbu ftit. Meta nirċievu email mill-pubbliku, x'lingwa nużaw? Tgħidu li bil-fors irid nuża l-istess lingwa li kitibli it-tali jew it-talija biha, iva, għandi kostituzzjoni tgħidlek hekk, id-direttiva 4.1 taċ-ċivil tgħidlek hekk u tagħmlu tajjeb. Imma meta nibda l-komunikazzjoni jien, mela jien se nikteb lill-pubbliku. X'lingwa qed niktiblu biha? Qed niktiblu email bl-Ingliż biss? Jew qed niktiblu email biż-żewġ lingwi? Idealment niktiblu email biż-żewġ lingwi. Ħalli nagħtih l-għażla, għandu dritt tal-għażla u dak li jkun imbagħad jagħżel li ma waħda jaqra u jweġibni bil-lingwa illi jippreferi hu. Tgħid li imma għandna formola fuq ix-xogħol u bl-Ingliż tajjem l-ewwel formola. Mhux bil-forsi jekk il-formola hija bl-Ingliż u qed tissettijak f'dak il-kuntest bl-Ingliż, ma naturali sa jwieġbek bl-Ingliż. Jiġifieri naħsbu li noffru iż-żewġ lingwi f'dak li nagħmlu. X'lingwi qed nużaw fl-operat ta' kuljum? Is-siti tagħna, l-websites tad-dipartimenti tagħna biex huma? Bil-Malti biss, bl-Ingliż biss, bl-Ingliż u mbagħad bit-tlaqqit ta' ftit Malti f'xi sections f'xi simiet partikolari tal-website. Il-posts li ntellaw fil-Facebook biex qed intellawhom. L-infographics sbieħ nagħmluhom bl-Ingliż biss u mbagħad il-Malti nħalluh biex nikbu ftit deskrizzjonijiet taħt, ftit captions. Iċ-ċirkolarijiet li noħorġu bil-ma lingwa qed noħorġuhom. L-istqarrijiet għax-xandir. Il-formoli li diġà semmejt. Is-senjaletika, ġifieri t-tabelli li għandna fl-uffiċċji tad-dipartimenti tal-gvern tagħna. Bliema lingwi qed nagħmluhom. L-identità korporattiva jekk ħanamlu rebranding. Sewa, qegħdin naħsbu f'tipa font illi fih il-ġe bit-tikka l-ħera sa maqtuha, jew għażilna font sabiħ ħafna. Imma mbagħad għax konna qed naħsbu bl-Ingliż, meta ġejna biex nikbu xi ħaġa bil-Malti ma sibniex il-ħera sa maqtuha. U biex sa nagħmlu, sa noqogħdu ngħidu lid-designer jaqgħod jagħmel linja kull darba fuq l-H. Mela mill-bidu irridu naħsbu nitilqu biż-żewġ lingwi. Jekk se nagħmlu rebranding, għandna l-okkażjoni eċċellenti biex naħsbu biż-żewġ lingwi. Il-logo tagħna, il-logos tal-entitajiet tagħna biex inhuma. L-isem tad-dipartiment tagħna qiegħed bil-Malti biex jindifen fil-liġi biss għax bil-fors irid ikun hemm liġi bil-Malti u bl-Ingliż. Mbagħad aħna ta' kuljum nużaw il-website tagħna l-logo jkun bl-Ingliż, nirreferu għall-entità li naħdmu magħha bl-Ingliż. X'qegħdin nagħmlu? Tinsax qegħdin Malta, aħna naħdmu fiċ-ċivil, responsabbli illi nmexxu l-lingwa aħna, jekk maħniex ħanużaw il-logos u l-ismijiet tal-entitajiet tagħna bil-sinna stess aħna, min sa jużhom? Il-karozzi, mela għandna karozza sewa tad-dipartiment tal-Ministeru u ħanamlu l-logo magħha mal-bieba. Ċuċati ta' forsi taħsbu, imma mhumiex ċuċati daqskemm meta tibda tirrifletti fuqhom, tibda tgħid vera ta' bl-Ingliż qegħdin. Jekk għandi naħa u naħa, l-karozza għandha naħa u naħa naturalment. Aħsbu biex nagħmlu wieħed bil-Malti u wieħed bl-Ingliż. L-istess spiża sa tonfoq, imma toħroġ żewġ lingwi, mhux toħtom fuq spiża biex tagħmelhom it-tnejn bl-Ingliż. Il-business cards tagħna biex inhuma, il-logos ta' fuq il-business cards, is-signatures tal-emails biex inhuma, l-isem ta' triq bliema lingwaji, l-answering machines qegħdin noffru jekk għandna customer care, qegħdin noffru l-għażla li l-ċittadin jista' jagħżel il-lingwa, ħafna drabi iva qegħdin noffruha u nagħmlu tajjeb. Imma nafu li hemm entitajiet anke fih dan is-settur pubbliku usa, mhux bil-fors fis-servizz pubbliku, illi l-answering machines huma bl-Ingliż biss. U jkollna ħafna kritika bla dubju, għax aħna qegħdin f'Malta ma nistax nikkomunika, għandhom raġun in-nies. Ejja nofrulhom iż-żewġ lingwi.
Qegħdin naraw li r-riżorsi li nipproduċu għall-pubbliku jkunu aċċessibbli jekk ħantella filmat, kif semmit tajjeb Dr. Ingwanis qabli. Qegħdin naħdmu, qegħdin nużaw is-sottotitli jekk il-filmat huwa bl-Ingliż. Qegħdin noffru sottotitli bil-Malti jew bil-Maqlub jekk naraw li jkun il-każ li nagħmluha. Id-doppjaġġ qegħdin nużaw id-dubbing, il-lingwa tas-sinjali Maltija li fl-2016 saret it-tielet lingwa uffiċjali ta' pajjiżna. Qegħdin naħsbu biex toffru lingwa ċara dik li bl-Ingliż tissejjaħ plain language illi aħna ma nibqgħux ikkakmati mal-liġi meta qed irridu nikkomunikaw mal-pubbliku kemm naraw tabelli fil-lokalitajiet tagħna biex ma nħamġux sewwa mill-Kunsill Lokali jislitlek tekst mill-liġi mill-office legali iċċappasulek mat-tabella u ħadd ma jifhem xejn. Il-liġi mod, tabella li titifhem il-pubbliku mod ieħor. Irridu naħsbu biex il-lingwa niċċarawha, inħaffuha, ħalli lin-nies ngħinuhom biex jifhmu. Meta nfasslu kampanja pubblika, liema lingwa nużaw? Bliema lingwa nagħmlu slogan tal-kampanja, il-logo tal-kampanja, il-billboards li ħan nuru mat-toroq tagħna, il-fuljetti li se nqasmu fid-djar kollha. Ħanaraw nagħtu ħarsa ħafifa lejn dak li qed jiġri fil-verità. Ħanieħu ruxmata ritratti biex niftehmu aħjar. Ħanibda mis-siti. Għandna s-sit ewlieni tal-Gvern li huwa mudell tajjeb, jintużaw iż-żewġ lingwi, għandek il-bandiera, dak li jkun jażel li ma' verżjoni jixtieq jaqra u hekk għandu jkun. Sa ftit snin ilu il-verżjoni default kienet bl-Ingliż, hija Marja tal-Ħniena. Il-Gvern ta' Malta verżjoni default bl-Ingliż. Issa is-sitwazzjoni tjiebet. Is-sit ta' servizz pubbliku l-istess, offrut biż-żewġ lingwi kif għandu jkun. Prosit. Ejja naħsbu biex anke l-URLs servicepubbliku.gov.mt nagħmluh jidħol mhux public service.gov.mt biss. F'ħafna ministeri din ħaġa diġà tiġri, inti kollok il-URL bil-Malti u bl-Ingliż tasal għall-istess sit. Service.gov, jiena lija dan hu storja ta' suċċess. Service.gov għandu chatbot bil-Malti, għandu sit bilingwi, għandu posts li jtella fil-Facebook biż-żewġ lingwi kif għandu jkun. Ejja nħarsu lejn service.gov u nimxu fuq dawk il-passi. Naħseb illi hemmhekk saret biex xogħol tajba ħafna li ċerti dipartimenti oħra tal-Gvern għadhom ferm lura li jaslu hemm. Ġifieri rridu ninvestu biex nimxu l-hemm. Induru għas-siti tal-Ministeri. Is-sit tal-Ministeru tal-Familja offrut biż-żewġ lingwi bil-mod il-mod il-Ministeri b'xorti tajba qegħdin iżidu qed jibdlu l-websites tagħhom u jagħmluhom biż-żewġ lingwi. Qegħdin f'Malta niftaħru li aħna bilingwi, mela ma neqfux biss mal-Kostituzzjoni li aħna bilingwi, imma rridu fil-prattika nuru u nħadmu l-bilingwiżmu tagħna. Il-Ministeru tal-Familja għandu sit bilingwi, tajjeb, prosit. Tal-inklużjoni sit bilingwi. Imma tas-saħħa sit bl-Ingliż, u mbagħad forsi ssib xi taqsima żgħira hekk itfanu ftit Malti. Imbagħad għandna s-sit tal-agrikoltura. Tal-agrikoltura jrid jagħmel kuntatt mal-bdiewa, mal-raħħala, eċetera. Bl-ebda disprezz assolutament, imma sit kollu bl-Ingliż. Tal-edukazzjoni sit kollu bl-Ingliż. Tal-finanzi kollox bl-Ingliż. Tal-enerġija bl-Ingliż. Ta' għawdex bl-Ingliż. Tafas il-bandira ta' Malta u jibqa' kollox kif inhu. Jew jiġi skeletru bil-taqsimiet ewlenin tal-menju bil-Malti. Il-MEPA jew PA jgħidilha li trid jekk il-gov.mt storja ta' suċċess dan bil-maqlub totalment. Kollox bl-Ingliż. Aru kaza. F'Malta ikollok entità li taħdem mill-bidu sal-aħħar kollox bl-Ingliż. It-tabelli
Senjaletika, ġifieri tabelli, plakek u backdrops. Qegħdin ninnotaw b'xorta ħażina illi ma l-immissu mal-Unjoni Ewropea, mela jekk għandna proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea, awtomatikament jinqaleb kollox bl-Ingliż. Alright, tgħidli ma hija rridu nieħdu ritratti ħalli niġġustifikaw mal-Unjoni Ewropea li aħna nfaqna 70% tal-fondi tagħha. Le! Jekk ikunu bil-Malti xorta, inti għandek il-logo hemmhekk u xorta tiġġustifika. Qegħdin inwasslu messaġġ ħażin immens lill-Unjoni Ewropea illi aħna bil-Malti mingħajr il-Malti ngħaddu. X'messaġġ qed inwasslu lill-Unjoni Ewropea? Ħasbu ftit. Malli nibdew nurruha lill-Unjoni Ewropea illi aħna f'Malta stess kollox bl-Ingliż. L-Unjoni Ewropea ittajjar il-Malti minn il-sin uffiċjali għax m'għandix tonfoq aktar fuq. Mela il-proġetti li huma konfinanzjati mal-Unjoni Ewropea jekk jogħġobkom għamlu l-Malti viżibbli fihom. Kollox era. Qed nieħu kampjun hawn, jiġifieri għandek plakek, banners, sewwa billboards bl-Ingliż biss. M'għandix hekk kontra l-Ingliż, assolutament. Ġieli tagħmlu żewġ billboards bl-Ingliż. Iwa nfaqtu spiża, għamlu wieħed bil-Malti u wieħed bl-Ingliż. It-tabella ewlenija tal-Ministeru. Mela dak laqqas biss tħalt għaddej fit-triq. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni bl-Ingliż biss. Imbagħad għandna moda ġdida. Mela kellna ċentru tas-saħħa Health Center bilingwi. Tgħidli kera, mhux ovvja kera għadda żmienu minn fuqha, għamilna rebranding u Alla jbierek saret Health Center. Biss. ċentru tas-saħħa sparixxiet. Primary Healthcare, jekk aħna f'Malta niftaħru li għandna il-sien uniku li jagħtina l-identità, li xurti jagħtina għandna din-lingwa li aħna tajsejta pajjiż żgħir, mela nuru bil-fatti li aħna għandna l-qalbna l-Malti u fil-materjal li nagħmlu nużaw iż-żewġ lingwi. Mhux immorru nagħmlu regress, immorru lura qegħdin b'mod. Community Clinic. Qtilna bravi, qtilna Berġa, li sem Berġa li kien popolari u jafu kulħadd, sar Community Clinic. Backdrops. Il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Ma nafx minnu dak xi ħadd li kien fi press conference, warajh, skużawni, dil-ar slide landi għax mhux ċari, warajh spiża ġmiela biex nagħmlu backdrop bħal da sabiħ, bil-logo tal-Ministeru Malti, ta' Gvern Malti, bl-Ingliż biss. Anke Ministeri oħra tal-Ambjent, l-istess dik ħatta minn ritratt ieħor, il-logo tal-Ministeru fi press conference lokali bl-Ingliż biss. Backdrops oħrajn. M'għandi xejn kontra dawk is-senjuri li hemm. Il-kwestjoni hi l-backdrop ma xtaqx naqta' l-irjużek minn nofs, imma tenfasizza fuq il-kitba, l-kitba bl-Ingliż. Għad nagħmlu xi ħaġa għall-Maltin hu. L-ismijiet tal-entitajiet. Ara xi ġmiel għandna hawn. Bl-akronimi b'kollox, entitajiet lokali qed jaqdu lil Maltin bl-Ingliż. Il-MEPA li kienet l-awtorità ta' Malta dwar l-ambjent u l-ippjanar saret l-ERA, Environmental and ma nafxiex, u saret Planning Authority. Mill-ġdid bħal taċ-ċentru tas-saħħa li jsir Health Center. Mela ntajru l-Malti, il-Malti għal-qalbna, il-Malti għandna nkunu kburin li l-Malti aħna daqsxejn ta' gżira. Għamma nagħmlu dal-ħmerijiet. Ħadd ma jagħmel hekk, ħadd ma jagħmel bħalna, issifru bħali u waraw idħlu fil-websites tal-Ministeri Barranin ta' pajjiżi oħra u waraw x'jagħmlu. Inkluż pajjiżi li huma bilingwi bħalna ta' ġifieri, bħal Finlandja, bħal Lussemburgu, bħal l-Iżvizzera, 4 lingwi. Idħlu fil-websites u tarawhom.
L-Awtorità dwar il-mediċini tagħmel rebranding u ssir Medicines Authority. Bil-logo b'kollox, bil-signage kollox bl-Ingliż. L-Awtorità ta' Djar Housing Authority bilingwi issir Housing Authority biss. Bit-tabelli ta' barra l-bib, il-kitba bl-Ingliż biss. Aħna f'Malta qegħdin Malta bilingwi, jekk noħorġu għan barra, jekk jiġi barrani jenduna li għandna lingwa nazzjonali, li għandna lingwa uffiċjali, li tajċ kemm aħna kburin biha. U dal-aqwa da klassiku da. Identity Malta. Issa jekk ma jistax ikollok isem aktar kretin minn dan. Identity Malta. Mela identità Malta mitfuna fil-liġi, imma kullimkien inċabsu Identity Malta bit-tabelli bl-Ingliż biss. Tgħidli imma ċ-ċentru tal-viża mhux barranin ġejjin, iva barranin ġejjin. Imma mhix kwestjoni, aħna f'Malta qegħdin bħalma nkunu f'pajjiżi oħrajn l-ewwel il-Malti u mbagħad l-Ingliż. Għamel tabella biż-żewġ lingwi. M'għandux jaqsam għax ħajidħol barrani ħajamħu servizz tal-viża. Dak huwa ċentru lokali. Mela jrid ikollu il-Malti viżibbli. Dax ġaraw. Kultant ikonna riżultati sbieħ. Minix qed inqadar bissaw. Tal-aħħar pereżempju l-NSO għamlet rebranding. NSO, National Statistics Office, Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ħasbet fil-Malti fil-logo tagħha stess. Servizzi Ewropej f'Malta, insejx kien jisimgħu il-MUSEC. Il-MUSEC sar jismu Servizzi Ewropej f'Malta. Jaħsbu fil-Malti wkoll. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi jara għandu żewġ logos, mela meta kien qed jagħmel rebranding dak kien bil-aqal, ħaseb font ftipa li tuża li tista' takteb anke biha bil-Malti u għamel żewġ logos. Tidħol fil-website tagħhom, tidħol fis-sit tagħhom, issiba bilingwi wkoll. Sigurtà Soċjali l-istess sara. Żewġ logos, forsi Aġenzija Komunità Malta mbagħad pattitilna ftit tal-Identity Malta. L-ismijiet tal-kampanji pubbliċi. Mela sa nofqu balla flus biex nagħmlu kampanja pubblika ħalli inwasslu l-messaġġ tagħna lin-nies. Sort it out. Water be the change. Catch the drop. Responsible gaining, saving our blue, a better me. Iva possibbli. Kollox bl-Ingliż taħsbu mbagħad jekk ikonna ftit bil-Malti, ftit flus. Nafqu biex nagħmlu żewġ reklami fuq ix-xandi. U biex taxxaq meta naħsbu f'xi ħaġa Maltija ġemma nagħmluha b'żball mingħajr apostrofu, saret isem ta' mara, ġemma. Imma mbagħad No Plan Act. Għax inkella nkunu nonqsu xi ftit il-bilingwiżmu allura. Il-belt. Infaqna spiża, għamilna spiża, sabiħa kemm trid. Irridu nwasslu il-messaġġ lill-pubbliku Malti li qed jgħidilna fis-survey illi jippreferi jaqra l-Malti, jippreferi idura l-verżjoni bil-Malti imma nagħmlu wiru bl-Ingliż biss, ħanwasslu l-messaġġ kontra l-vjolenza domestika u kontra suġġetti oħrajn sensittivi bħal dawn. Possibbli ma nistgħux nagħmlu żewġ naħat bil-Malti u żewġ naħat oħra bl-Ingliż. Modelli tajbin. Il-parks f'Malta qegħdin jaħdmu fuq il-tabelli, ġieli anke kuntatjaw lilna, mhux għalhekk ta' tajbin għax ħasbu fiż-żewġ lingwi. U għandek anke il-Malta Public Transport. Sempliċement avviż, anke avviż temporanju li sa jidher f'powl tad-dawl fit-triq. Iva, għaliex le? Nagħmluh biż-żewġ lingwi. Ejja naħdmu biex nagħmluhom biż-żewġ lingwi l-affarijiet. Il-Malti li tkun aktar viżibbli madwarna. Inna ngħidu għadi. Dal-aħħar kellna l-kampanja ġdida ta' meta jinġabar l-iskart. Perfett, kif għandhom ikunu l-affarijiet, ara. Biż-żewġ lingwi, disin sabiħ ħafna, modern ħafna,
Hekk għandhom ikunu l-affarijiet. Jekk għandi disin sabiħ għall-Ingliż, id-disin għandu jkun sabiħ ukoll għall-Malti. Mhux niddisinja poster sabiħ bl-Ingliż, u mbagħad ngħidu wi wissu nikbilhom ftit kliem ftit informazzjoni jekk fil-post kemm nittajpja. Mela typing il-kitba tkun bl-Ingliż, bil-Malti. U d-disin sabiħ hekk ikun attrajenti bl-Ingliż. Le, il-ħaġa tkun attrajenti biż-żewġ lingwi mill-ewwel. Għara xġmil. Dak tieħu pjaċir meta tuża meta jkollok entitajiet bħal promozzjoni tas-saħħa li jużawlek l-idjoma Maltija. L-istess użati ż-żewġ lingwi, m'hemmx konsistenza, kultant ikollok l-Ingliż fuq u l-Malti taħt. Idealment ikollok il-Malti l-ewwel fuq u l-Ingliż taħt. Konsultazzjoni pubblika. Hemm manwal taċ-ċivil illi jgħid li jekk se toħroġ konsultazzjoni pubblika, se toħroġ dokument, u da dokumentu bl-Ingliż, tipprovdi taqsira tiegħu bil-Malti, mhix qed issir, mhux kulħadd qed jagħmilha. Dak huwa case in point. Id-dokument taqbel il-budget joħroġ dejjem bl-Ingliż biss. In Malta the situation is very different. Suġġerimenti għal titjib u nagħlaq bihom aktar kuxjenza. Għalhekk qegħdin hawn dal-għodu. Irridu nagħmlu lin-nies konxi aktar. Rieda hemm. Rieda min-nies taċ-ċivil hemm ħafna rieda. Imma kuxjenza mhux dejjem ikun hemm. Mela rridu nagħmlu lin-nies konxi li aħna bilingwi u rridu naħdmu biż-żewġ lingwi. Jien taf kemm inħobbu l-Malti, taf min kien jallimni l-iskola lili. Kemm nisimgħuha di, jekk inħobbu vera l-Malti, irridu nkunu bilingwi bil-fatti. Irridu ninvestu fin-nies, irrid ikollna n-nies fid-dipartimenti tagħna biex jaraw il-lingwi jintużaw kif jixraq. Aktar taħriġ. Neqsin ħafna mit-taħriġ, taħriġ fuq kull ħaġa nagħmlu, fuq procurement, fuq proċeduri tal-gvern kemm irridu nagħmlu, imma meta ħan nikkomunikaw man-nies hemm bżonn inżidu taħriġ. Il-Kunsill tal-Malti joffri dan it-taħriġ diġà anke l-entitajiet tal-gvern. Inqas skużi. Nisimgħu ħafna skużi, jgħidulna x'it-tabella jekk se nagħmilha biż-żewġ lingwi, se tiġini kbira, se toħodla ħafna spazju. Da kollha skużi, qedtilkom, l-Iżvizzera 4 lingwi għandhom u jagħmlu l-affarijiet bihom, jużawhom bihom. U rrid ikun hemm strateġija lingwistika. Ħalli meta jinbidlu n-nies, meta tinbidel leġislatura, ma tridx kull darba ta' kollox bil-bidu. Imma il-ħaġa tkun konsistenti, tidħol ħelu tistandardizza ruħha u tibqa' dak li jkun jibqa' jsegwiha. Dak kollox, grazzi. Grazzi ħafna, Thomas. X'eżami tal-kuxjenza rigorus għamiltilna. Ara vera għandna xkora dnubiet lejn l-Insil Malti. Però kif qalilna, modelli tajbin hemm ukoll. Hemm modelli tajbin, rridu nimxu fuqhom. Imma tfadlilna tfadlilna. Kellna bżonn qed il-kampanja tiċċajta. Issa nistieden, grazzi ħafna Thomas, nista' nistieden lis-Sur David Cambry biex jagħtina il-preżentazzjoni tiegħu. Grazzi ħafna. Tieli fuq l-iskrin tiegħek jekk jogħġbok. Bonġu insomma, David Cambry, jiena mill-Kummissjoni Ewropea, naħdem dar l-Ewropa l-Belt Valletta u naħdem fis-sezzjoni lingwistika. Hija sezzjoni żgħira ħafna, ġifieri jien biss, prattikament. Ġifieri qegħdin taraw uffiċċju sħiħ fuq podium li rari tara. Mela, kif issemma bosta drabi, fl-Unjoni Ewropea ssir ħidma lingwistika bil-Malti, jiena naħdem il-Kummissjoni Ewropea, imma wkoll kif tafu tajjeb il-ħidma lingwistika ssir fl-istituzzjonijiet l-oħrajn kollha fil-Parlament, fil-Qorti tal-Ġustizzja u x'naf jien. Ir-riżorsi li nużaw aħna jintużaw ukoll mill-istituzzjonijiet oħrajn. Mela, waħda żgħira
clicker. Okay. All right, mela, min aħna l-ewwel nies. Il-Kummissjoni Ewropea hija l-organu eżekuttiv tal-Unjoni Ewropea kif tafu forsi aħjar minni l-Unjoni Ewropea tmiss ma tista' tgħid kollox. U peress li mmissu ma kollox u nikbu dwar kollox, irrid ikollna kliem għal kollox. U jekk qegħdin nittraduċu kollox, irridu nittraduċu kollox għal Malti. U għall-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Mela, is-servizz ta' traduzzjoni tal-Unjoni Ewropea, tal-Kummissjoni Ewropea jismu Direttorat Ġenerali ta' Traduzzjoni, magħruf bħala DGT, u għall-ikbar servizz ta' xorta tiegħu fid-dinja tista' tgħid. Għandna 2000 impjegat, 70% minnhom tradutturi. Il-Malti ikollu jittraduċi daqs dipartimenti oħrajn, allura dipartiment kbir bir-riżorsi daqs lingwi ikbar minnha. Per eżempju, għall-argument l-Ungeris jew il-Pollak, aħna għandna l-istess ammont ta' riżorsi. Mela, daqsxejn żgħira dwar minn aħna għandna 60 membru fid-Dipartiment tal-Malti fil-Kummissjoni Ewropea madwar hemm iktar. U l-maġġoranza tagħna qegħdin il-Lussemburgu. Kontrarju ħafna jasbu mhux kollox Brussell qiegħed. Hemm 4 tradutturi Brussell u wieħed minnhom Malta. Hello. Mela, x'namlu? Ix-xogħol prinċipali tagħna huwa nittraduċu għal Malti testi li jigwardaw l-oqsma kollha l-Unjoni Ewropea għandha kompetenza fihom. L-iktar li nittraduċu ma' dokumenti leġislattivi, komunikazzjoni esterna, inkluż online, komunikazzjoni ma' istituzzjonijiet oħra, parlamenti nazzjonali, u s-sena l-oħra ipproduċejna 10,600,000 paġna. Ġifieri tista' tgħid qed nikkontribwixxu volum kbir ta' testi bil-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea kollha, inkluż għal Malti. U infatti min jistudja l-korpora tal-lingwistiċi jara li hemm ħafna u ħafna testi disponibbli bil-Malti. Spiss nisimgħu xi stejjer famużi dwar traduzzjonijiet kif tgħid infeliċi li saru fil-bidu li Malta kienet qed tidħol u titraduċi l-aki komunitarju, m'iniex se nkun jien nispara li anzi nixtieq ninformakom illi fl-aħħar 20 sena kemm ilna naħdmu bil-lingwa Maltija immaturajna ħafna fil-ħidma lingwistika tagħna. L-għodod żdiedu għatih u aħna wkoll bħala tradutturi żviluppajna u bdejna nispeċjalizzaw u nirfinaw. Ħafna mill-ħidma li nagħmlu, parti kbira, skużawni, mill-ħidma li nagħmlu hija dik terminoloġika. U parti mill-isfida li kellna aħna nitraduċu t-testi għall-Unjoni Ewropea kienet propju illi termini li jaf ma kinux jeżistu jew li għadhom ma jeżistux fil-lingwa tagħna, aħna irriċerkajnihom u niżżilnihom. Issa se nkun qed inkellimkom ftit fuq dwar kif l-għodot li nużaw aħna tistgħu tużawhom intom biex tikkomunikaw aħjar bil-Malti f'pajjiżna stess. U l-iktar għodda tista' tgħid il-bibja tagħna hija l-IATE. L-IATE x'inhi? IATE tfisser Interactive Terminology for Europe, huwa sit web li tistgħu issibuh fuq iate.europa.eu. Dan fih il-ġabra ta' termini jiġu konfermati u riċerkati mit-terminologi tagħna. Aħna kommissjoni għandna 2 min-nies li jaħdmu full-time fuq terminoloġija biss u istituzzjonijiet l-oħrajn għandhom ukoll it-terminoloġija tagħhom. Importanti li nafżakom qiegħed hawnhekk biex ngħidilkom li t-terminoloġija ma ssirx f'bozza. Aħna kif jistgħu jgħidu tajjeb sħabi mid-Dipartiment tal-Malti jew mill-Kunsill qegħdin f'kuntatt kontinwu ma' Malta biex naraw li l-lingwa tagħna il-kliem u t-termini li nużaw huma propju
dawk illi jintużaw Malta. Jiġifieri meta qed jiġi riċerkat terminu, l-ewwel post li nfittxu huwa fil-leġiżlazzjoni Maltija, fid-dizzjonarji, fis-sentenzi tal-qorti. Qabel ma nippruvaw nivvintaw kelma naraw x'hemm li jista' jaqdina u naħsbu nirriċerkaw u mbagħad wara naslu għal deċiżjoni. Il-frott ta' dawn id-deċiżjonijiet mbagħad jinsabu fuq dan is-sit illi kif qed ngħidu tradutturi jużaw il-ħin kollu huwa disponibbli wkoll għall-pubbliku u disponibbli wkoll għal ħaddiema taċ-ċivil kif inhu disponibbli għall-pubbliku. Dawn huma kif tgħid huma referenza awtorevoli għat-tradutturi jkunu din jittraduċu għall-Unjoni Ewropea, ġifieri jekk tafu xi ħadd qed jitraduċi xi ħaġa għall-Unjoni Ewropea irid juża bil-fors. Dwar ukoll kif pereżempju ikollna termini marbutin mal-Unjoni Ewropea. Pereżempju, dis-sena hija s-sena Ewropea għall-ħiliet. Ġifieri tuntu tafu l-isem ta' xi programm tal-Unjoni Ewropea, itlu fuq dan u ssibu bil-Malti u bil-lingwi l-oħrajn kollha. Minħabba li nikbu ħafna oqsma, issibu wkoll qatt ta' termini tekniċi, pereżempju dawk finanzjarji, xjentifiċi tal-inġinierija, tal-ICT, eċetera. Kif għedna għandna netwerk ukoll ta' esperti Malta, li ġeneralment daw ikunu nies li bir-rida tajba tagħhom ikunu esperti f'suġġett, pereżempju fl-assigurazzjoni, u kollhom qalbhom il-Malti, u aħna nikkonsultaw magħhom nidhom isma' dan it-terminu xi fisser eżatt, kif nistgħu nrenduh fil-Malti. U nimxu hekk. U dan huwa eżempju ta' kif taħdem li għate kif qed taraw fuq naħa għandek il-lingwa source u naħa l-oħra għandek il-lingwa fil-mira. F'dan il-każ għandna English għal Malti u daħħalnielu European Year of Skills. Mbagħad ittina r-riżultat is-Sena Ewropea tal-ħiliet. Li għate ma jfissirx li tistgħu kollox, kemm inkun ċar, ġifieri hemm oqsma li jgħidlek pereżempju isma' dan huwa terminu finanzjarju. Ġifieri jekk għall-argument il-kelma hedge għall-argument li jarbu xell jew taf inti huwa f'tip ta' fens magħmul dak hedging fil-qasam finanzjarju huwa xi ħaġa differenti minn hedging li jagħmellek il-ġardinar. Insomma, mela dak huwa li għate. Issa, da żmien jekk ma kontux qed intgħixu taħt blata sar ħafna moda l-intelligenza artifiċjali. Aħna nużawha wkoll u qed taqdina tajjeb. Qed nużawha f'dak li jidħol it-traduzzjoni awtomatika, it-translation. Għal-bidu li kont naħdem il-Kummissjoni kellna dik li tissejjaħ machine translation u kienet diżastru. Iktar kont taħli ħin tirranġa l-iżbalji li tagħmellek u kienet tagħmel ħafna żbalji milli ġifieri taqbad titraduċi kollox minn żniedek. Issa, xi ftit snin ilu din l-għodda inbidel l-algoritmu, sar investiment qawwi bis-saħħa ta' faċilità nikkollegaw l-Ewropa Digitali, skużawni, u għandna dan is-software, dan il-programm li jaħdem tajjeb ħafna. Fil-lingwi uffiċjali kollha tal-Unjoni Ewropea flimkien mal-Arbi, Ċiniż, l-Islandiż, il-Norveġiż, il-Ġappuniż, il-Russu, t-Turku, l-Ukren. Mela, x'tagħmel din l-għodda? Tħaffef ix-xogħol ta' tradutturi minn barra li jaħdem b'moħħu traduttur ikollu jqgħod jittajpja pereżempju. U hekk inti qed titraduċi b'moħħok u tara l-imbagħad all-right, dak li qed it-traduzzjoni awtomatika huwa tajjeb qed tifranka l-ħin u qed tifranka wkoll l-istress fuq ġismek. Jiġifieri inti mbagħad ix-xogħol isir iktar ta' edittjar. Tista' tintuża biex pereżempju ejna ngħidu intbagħtlek test bl-Ukren u tixtieq taqilbu għal-lingwa li tifhem. Tista' taqilbu bis-saħħa tat-traduzzjoni awtomatika tal-translation u tista' wkoll ngħidu għandek pereżempju is-sit tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u jixtieq jagħti informazzjoni ġenerali li l-persuna tkun minn fejn tkun għall-argument fil-lingwi uffiċjali kollha tal-Unjoni Ewropea u jista' jdaħħal juża l-API huwa forma ta' software awtomatiku li jista' jiġi integrat f'applikazzjoni jew website u din taqliblek il-kontenut pereżempju mill-Malti l-Ungeris jekk xi ħadd ma jafx jaqra l-Ingliż pereżempju jkun ġej minn dak il-pajjiż u taħdem formati differenti. Din l-għodda hija disponibbli kemm għalina li naħdmu fl-istituzzjonijiet iżda wkoll għal ħaddiema taċ-ċivil, għall-amministrazzjoni pubblika, għall-akademiċi u għall-SMEs. U infatti, pereżempju, Thomas qabel semma is-sit tal-familja, tal-Ministeru tal-Familja, għandi nifhem li huma pproduċew il-verżjoni bil-Malti
tal-website tagħhom blajnuna tal-traduzzjoni awtomatika u millux ukoll tajt taħriġ l-ħaddiema minn dipartiment ieħor dwar kif jużawha. Ġifieri din hija għodda li tistgħu tużawha biex toħolqu kontenut bilingwi jew multilingwi u anke jekk pereżempju għandkom website li għadkom ma traduċejtuhiex, tistgħu tużaw li translation biex ittikom il-bażi u mbagħad taħdmu fuqha. Mhijiex soluzzjoni ideali, idealment jekk tikteb bil-Malti, tikteb bil-Malti mal-ewwel, imma nafu li l-ħin huwa limitat, ir-riżorsi huma limitati u din tista' tkun kompromess tajjeb biex aħna nipproduċu iktar kontenut bil-Malti. Ħantikom eżempju ta' kif taħdem. Ħanħidilkom ftit għal għandkom tużawha, magħmula l-Ewropa, taħdem tajjeb ħafna bil-Malti, id-dejta tiegħek ma żommix, u mhux qed tinbih lil ħadd bil-kontrarju ta' servizzi oħrajn, mhijiex sostituta tradutturi professjonali u hija disponibbli għalikom u nista' ngħidilkom ukoll li nistgħu noffru taħriġ għal min jixtieq jibda juża, ġifieri jkun nagħmlu appuntament, niġi hemmhekk jew nagħmlu laqgħa online u nibdew nużawha. U dan huwa eżempju, ħloqt test bit-ChatGPT, għax rid nitkessaħ, u traduzzjoni bil-Malti ma missejtiex, ma tistax tarawh it-test, ġifieri mhux ħankomplu. Imma ħareġ tajjeb ħafna, ġifieri intelligibbli daqskemm hu it-test oriġinali. Mela, kif semmejna diġà il-kitba ċara hija importanti ħafna u ħadd ma jafa iktar me tradutturi li jkunu jippruvaw jittraduċu test u jgħidu x'in marelli tfisser din il-ħaġa. U wara ħafna snin ta' taħwit, mhux taħwit insomma ta' kif tgħid, konfużjoni minħa ta' tradutturi, fih dan id-direttorat tagħna ħloqna l-kampanja tal-kitba ċara. Li għandha lan li ttejjeb il-kwalità tal-kitba fid-dokumenti tagħha b'pariri prattiċi. Il-gwida hija disponibbli online kif ukoll stampata u hija disponibbli wkoll fil-folders li tqassmu u jsiru wkoll konferenzi, ħassir waħda pereżempju fi Brussell. Għala hija importanti l-kitba ċara, l-ewwel nies tgħin biex naħsbu u nirfinaw l-ħsibijiet tagħna jekk qegħdin nippruvaw nsolvu problema, jekk niktbu ċar x'inhi l-problema, is-soluzzjoni jaf tkun iktar ċara. Iżid l-effiċenza billi tifranka l-flus u l-ħin moħlija minn nuqqas ta' ftehim. Jekk inti ma ktibx xi ħaġa sew u dak li jkun ma fehmekx, ħajkun hemm ħafna emails, isma' x'rid tgħid b'din, x'rid tgħid bl-oħra, jew inkella n-nies jonfqu l-flus fuq affarijiet għax ma jkunux fehmu xi ħaġa sew, il-kitba ċara teħtieġ ftit iktar ħsieb, imma fl-aħħar mill-aħħar ħad tifranka ħafna ħin u flus il kulħadd. U ħaġa importanti ħafna hija li fil-kuntest tagħna li għandna komunikazzjoni maċ-ċittadini li qegħdin nagħmluhom id-drittijiet tagħhom iktar ċari u dak li għandhom jagħmlu iktar ċar. U b'dan iwassal għal sem demokratiku iktar sħiħ. Min-naħa tagħna wkoll bħala dipartiment nipproduċu rivista jisimha L-Aċċent. M'hemmx ħafna dipartimenti oħrajn li jagħmluha, hemm erba' lingwi li jagħmluha din il-ħaġa. Wasalna fil-21 edizzjoni u toħroġ kull sena issa. Jikkontribwixxu għaliha tradutturi mill-istituzzjoni tagħna kif ukoll minn istituzzjonijiet oħrajn, akademiċi fost uħut minnhom qegħdin hawnhekk magħna u studjużi tal-Malti u mhux biss tikteb dwar it-traduzzjoni iżda nħarsu wkoll lejn il-Malti u dak kollu li jmiss ma' traduzzjoni l-Malti. Hemm ukoll suppliment terminoloġiku illi huwa jaf ikun ta' interess għal min ikun f'dak il-qasam. Il-ħarġiet kollha tistgħu tarawha minn dik il-ħolqa is.gd/accentmt u tista' segwi wkoll il-paġna tal-Facebook tagħna li wkoll timxi ma' dawn il-linji li titratta traduzzjoni u l-lingwa Maltija hija wkoll l-istess kif tgħid accentmt u tista' tinkiteb biex tirċievi kopji fiżiċi d-dar billi tikteb accent@ec.europa.eu.
Kull sena wkoll l-Uffiċċju tad-DGT Malta jorganizza attivitajiet fil-qasam tal-programm Nittraduċu l-Ewropa, Translating Europe. Dejjem naraw li noffru kontenut li jkun rilevanti għas-servizz pubbliku u pereżempju s-sena l-oħra propju biex naraw kif jaħdmu. Għamilna konferenza li rajna it-traduzzjoni kif titħaddem f'pajjiżi li bħal Malta għandhom iktar minn lingwa waħda. Stidinna il-kap traduttur tal-Parlament Irlandiż u stidinna il-mexxejja tat-tim diġitali tal-Belt tal-Lussemburgu biex jagħtu eżempji tal-ħidma tagħhom. U l-attendenza insomma kienet li kienet, imma it-taħdidiet ħajkunu disponibbli online dalwaqt. Nistedinkom illi meta jkun hemm dawn it-tip ta' konferenzi li jsiru wkoll biħsieb illi nkomplu navvanzaw il-ħidma lingwistika anke fis-settur pubbliku li tibgħatu lil xi ħadd. Dak kollox minn għandi, grazzi tal-li smajtuni, tkunu tidbatu email kien hemm l-indirizz hemmhekk u somma kelmuni wara. Grazzi ħafna. Lil Dr. Michael Spanjol bit-tema, l-preżentazzjoni tiegħu hija bit-tema il-lingwa tas-saħħa u s-saħħa tal-lingwa. Grazzi. Fidejk, Michael. Eccellenza ħbib, jien għandi prezentazzjoni ħafifa li ħanamel naf li dan huwa l-aħħar diskors bħalissa kulħadd qed jarani kafe, kulħadd qed jarani biskutini u kafe xekma. Li ħanamel huwa 3 punti ta' malajr. Ħanaqsam magħkom l-istorja tagħna x'għamilna bħala Dipartiment tal-Malti fl-aħħar deċenju. Ngħidilkom fl-aħħar 10 snin x'għamilna fil-qasam tas-saħħa. Nafu li iktar minn 20% tal-popolazzjoni Maltija ma twilditx hawn Malta. Għandna ħafna nies ġej minn kull banda, kull parti tad-dinja li jaħdmu f'numru ta' setturi fosthom tas-saħħa. Bħala Dipartiment tal-Malti noffru numru ta' korsijiet lil mill-università, noffru korsijiet lil ġurnalisti, lil ħaddiema soċjali, anke lil kunsilli lokali. Hawnhekk se nkellimkom fuq il-Malti mediku. L-ewwel punt, 3 punti ħanamel ta' malajr. L-ewwel punt, x'inhu l-Malti mediku? Bażikament nagħmlu nifukaw fuq il-vokabularju, l-kliem u l-grammatika li għandu x'jaqsmu mal-Malti tas-saħħa. Biex nagħtikom idea ġifieri nkopru pereżempju il-partijiet tal-ġisem, il-kliem marbut mal-isptar, mal-kliniċi, l-għodda li tintuża fl-isptarijiet, il-mediċina. Il-grammatika naturalment nadattawha fil-ftit sigħat li jkollna għal bżonnijiet ta' min qed jitgħallem il-Malti mediku. Ġifieri pereżempju li xi nomi jieħdok ngħidu l-pronom memus huwa kruċjali u xejn għax inti għandek ras tajt rasi, rasek, rasu, eċetera, u dak iridu jitgħallmuh. Jew inkella jekk qed tagħmel partijiet tal-ġisem, ovvjament iridu jitgħallmu l-attim tenni u xejn għajn għajnejn, widna widnejn u l-bqija. It-tieni punt, il-korsijiet. Isir korsijiet lil-studenti barranin li jistudjaw il-mediċina. Imma l-biċċa l-kbira tal-korsijiet isiru l-professjonisti mediċi, jiġifieri qed ngħidu nies li jaħdmu fl-isptarijiet, il-kliniċi, sansitra d-djar tal-anzjani. Ġiet nitkellmu primarjament it-tobba, l-infermiera u l-carers. Li jkunu ġejjin minn kull imkien tista' tgħid, minn kull parti tad-dinja jkollna. Dawn huma korsijiet li nofruhom id fit mal-Ministeru tas-Saħħa, l-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi, imma anke numru ta' entitajiet privati. Bdejna mal-Ministeru tas-Saħħa u mbagħad iddakru numru ta' entitajiet privati li jibagħtu għandna lill-infermiera tagħhom, il-carers, eċetera, biex nagħtuhom dal-korsijiet. U nista' ngħidilkom fl-aħħar 9 snin madwar 2000 ruħ attendew dawn il-korsijiet u għaddew mill-eżamijiet li jsirulhom. L-enfasi hija dejjem fuq il-Malti mitħadded, il-Malti komunikattiv. Għaliex il-Ministeru tas-Saħħa dawn l-entitajiet pubbliċi jinvestu l-flus biex jgħallmu il-Malti mediku l-istaff tagħhom. Qabel xejn huwa dritt taċ-ċittadin, huwa dritt tagħna ċittadin li nqdew bil-Malti meta jkollna bżonn imorru fl-isptarijiet. It-tieni punt, li l-barranin jitgħallmu l-Malti qed jgħinhom biex jintegraw iktar fis-soċjetà. U t-tielet, il-pazjenti. Meta pazjent tibda tkellmu bil-lingwa tiegħu,
tkun diġà bdejt tfejqu. Din l-istorja li qed nirrakkontilkom fil-qosor ħafna nispera tispira dipartimenti oħrajn u entitajiet oħrajn li jiżviluppaw il-Malti għal fl-oqsma tagħhom. Ngħidu aħna qasam li għandna bżonn żgur huwa il-Malti għall-ospitalità. Jiġifieri dawk li jaħdmu fil-lukandi, fir-ristoranti u l-bqija. Nistgħu nagħmluhom ftit Malti, m'hemmx għalfejn dawn ikun jafu jiktbu l-poeżiji jew studjaw l-poeżiji ta' Dunkarmle, imma kapaċi waiter ikun jaf jgħidlek ilma, kuċċarina, sikkina, ħobs, kapaċi jifhmu dawn l-affarijiet bdejna mill-qasam tas-saħħa huwa l-iktar wieħed sensittiv. Imma anke dawn l-oqsma huma sensittivi u importanti. Dak kollox rid ngħidilkom ħalli nieħdu l-kafè. Grazzi. Njuri, issa, grazzi Michael, grazzi ħafna. Aħmurru għal-kafe, imma wara, immedjatament wara, ħan inqasmu fi 3 gruppi. Grupp A, grupp B, grupp C. Fuq il-monitor sa jkun hemm l-ismijiet skont il-grupp u anke barra ħajkun hemm karta bħal din, hemm dokument bħal dan fejn hemm l-ismijiet tagħkom biex nitqasmu fi 3 gruppi, grupp A, grupp B u grupp C. Grupp C ħajjiġi hawnhekk għax hemm bżonn li jintuża l-monitor, il-grupp ta' terminoloġija, grupp A u B ħajkunu fil-kmamar temmek, tem barra. Grazzi ħafna, grazzi tal-attenzjoni.